Mela, għaw għedin għall-ewwel puntata ma' taħdita ta' Mark, u għetnajt l-ewwel puntata xinu Mark għamilna madwar 10 sigħat imparlaw, minn għadu ħafna affarijiet u għal daqsan dal-podcast ħajen qasam fuq iktar minn episodju wieħed. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna li għamlu dan kollu possibli, ħajr lil Positive Vibration Statut, Derek Meats, il-Liekebs, il-Kutriko, il-Browns Pharmacies, il-Matrix Collection u lil-te fit-tazza, ħajr ukoll il-patruni li minnajr il-sosten taħħom di mux platitudni, di mux eżagerazzjoni, serħu raskom li avventuri bħal daw zgur ma jisaxħux għal daqstant jek tixtiqu tejnuna nkomplu namlu da xerta tal-affarijiet patreon.com/Jon Mallia. Dak kollox minna ħati għaj tlaqna għall-ewwel puntata ma' Mark Camilleri. Bro. Spiegħana għanni s-senamu. Mela, sejrin, ma nistax ngħidilkom fejn sejrin, ħammur niltaqgħu ma' Mark, l-ewwel spedizzjoni internazzjonali. Mark iddeċida li l-unika post, l-unika pjattaforma fejn ħossu komdu jitkellem huwa l-podcast, minħabba s-sitwazzjoni kif qiegħda Mark il-podcast ma jistax jiġi, allura aħna se naħdu l-podcast għand Mark. Xana, mela, għedin nofs triq li Mark, għad kif bat il-Mark biex nara kollox sew. Triq minn Malta sawwek, nistudju nara l-ktieb ta' Mark, jingħadu ħafna affarijiet interessanti fil-ktieb, ċertu affarijiet, ċertu statements, nħoss jeħtieġu naqra iktar investigazzjoni. Għada minn qatta l-ġurnata miegħu biex imbagħad jalla fil-għaxija nagħmlu din nostra poddata. Mark ovvjament kellu jiġi għalina u ma fetx. Mela, men, għaxina għastjan sejt li kellhom jiġu, men. Imma għalli biex nitlu f'taxi. I'm gonna call my friend and he's gonna tell us where to go. Do you speak English? No. U naddu l-mobile l-tat-taxi. Kom sekonda. Ħanaddi. U minn hemmhekk se jwassana li Għallek ġon. l-art imwiegħda. Go with them? Bro, jgħet taxi oħra. Oh, hello. Jgħet taxi oħra, ħanaddik. Ma għamlu bieċi xol tajba. Vera kontent li għetaw. Nasib Mark importanti għax hemm ħafna kritika li sar għamel Mark, però ma tistax ninnega l-raġel li għandu il-bajt, mhux sempliċement għandu l-bajt, għandu l-valuri naħseb f'posthom għandu l-valuri f'posthom ħafna. Kontent li iddeċida ma jitħaddet ma' ħadd ħlief mal-podcast tagħna. Wara isib wasal warani. All right. Ziedi. Xanna. Kawek. Thank you tal-li ġejtu għasjawen. Vera interessanti, vera. Ejwa, vera. Luis, Carmen għall-ewwel darba f'xi għandna 4 tiem għalli irqat fair. Fair time. Mela, qed nisma' però għaw għajdu serju bro. Smajt li maħx kafe. Dik problema. Stop the press daħletilna aħbar ferm importanti li tbiddel il-logħba kollha. Mark se jerġib il-kafe. Saħħa Mark. Ejja men, mort. Mux decaffeinated il-kafe ġifieri. Good boy, bassa. Bro, jimma nax kif għal-majna jenta għal-majti. Sa' il-puntu li għaw se jiġri kollox. Entuzjasta kell, entuzjasma ħajja. Ta' il-problema tiegħu ma nistax naqtal l-bajta. L-istorja tiegħi ma' Mark għalik. Ritenti. Nħodlok tiegħor. Nistgħu iva nieħdu naqgħod kafe, issa mhux alternattiva ħażina l-kafe.
Le, mhux psychedelici, biċ-ċokolata daw. Kulħadd xortijiet. Illum issa ktibt blog post imma fuq id-deal tal-electrogas. Peress li għadna nonoraw id-deal. Skont id-deal kif għamlu office minn Muscat, huma l-gvern tagħna għadu qed jonoraħ. Dik hi l-kwissjoni li dajek dil korrott. Aħna m'għandniex għalfejn nibqgħu nonoraw id-deal. Nipprovaw nifhmu però ħadd nagħmlu podcast. Bil-defa unajdu kemm mal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Ma nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-parti staġġar Fuq il-parti staġġar Mela tlaqna. Il-punt huwa damen li inti fil-fema tiegħi il-bniedem li wassalt biex għal-qas kun hawn kuxjenza fuq il-ktieb u għamilt affarijiet li oġġettivament huma tajbin. Dal-palazz tal-belt, il-fatt li il-fira tal-ktieb, il-fira tal-ktieb. Speċa u bosta affarijiet oħrajn. U fl-istessin inti attivist politiku u ma dawn iż-żewġ l-affarijiet l-iktar li jiddeskrivu għalija il-karattru ta' u ovvjament li għala bibżobbok. Imma ma daw żewġ affarijiet li għalija jispjegaw min huma Mar Camilleri u qed nipprova noħloq sintesi ta' għalfej jinteressawk, forsi xaġa li qas inti maħsit fuqha, għalfej daw iż-żewġ affarijiet huma daqstant importanti għalik għax jiena nemmen li hemm simbiożi, hemm sinerġija bej iż-żewġ ideat li inti taqra, tixtar, titgħallem fuq ħsibijiet ġodda u mbagħad tinterreġixxi mal-isfera politika. Ovvjament, jiena kont naħdem il-Kunsill b'idejat idealisti ħafna Ġifieri ma kontx alright kelli l-idea li jiena CEO ta' entità li rrid nara li noħroġ valur mill-flus pubbliċi li huma taħt ir-responsabilità tiegħi, imma konna nagħmel ukoll dak kollu bil-bias idealista li jiena lan tiegħi u lan tal-Kunsill u lan tal-industrija tal-kodba ġenerali wkoll huwa li ġġib l-iżvilupp intellettwali, l-iżvilupp edukattiv fis-soċjetà u li trawwem sens ta' ċivilizzazzjoni. Daw l-affarijiet kollha affarijiet u idejat ta' żmien l-enlightenment ġifieri. Naħseb jiena Kellna l-enlightenment Malta? Meta Manuel Dimek, għax inti semmejt il-Manuel Dimek u kien joqgħod jgħid li l-bdaba taħjar mill-Maltin għax il-bdaba tal-inqas għandhom moħħ. Il-verità hi li meta kienet jgħid hekk Manuel Dimek kienet jgħid f'kuntest fejn in-nies mhux talli ma kinux jafu jikbu jaqraw, talli daw id-dinja tagħhom kull ma kienet id-dinja prattikament tar-raħal jew tal-villaġġ fejn il-kappellan huwa prattikament iċ-ċentru tad-dinja tiegħek, inti qed tieħu l-maġġoranza tal-informazzjoni u tal-idejat tiegħek minn dal-persuna. Daw ukoll jikkontrollallek kull aspetti ta' ħajtek, ovvjament, għax anke inti jekk għandek problemi finanzjarji jew problemi sesswali, emozjonali, tmur għand il-kappellan kollox hu, ġifieri kollox għand il-kappellan. Ġifieri tant kienet dinja ta' ignoranza u ta' superstizzjoni, ġifieri li da' minn tofarek kien kbir storikament għax the great leap forward dik kienet minn tof kien letteralment da lin-nies iservi ta' l-allim tagħhom da fis-60s kien joqgħod jgħidilhom eżempju fil-meetings isma' m'hemmx għalfejn tħallu kollox il-Knisja biex morru l-ġenna. Fimtu da kellu letteralment joqgħod jispjegalhom dal-affarijiet fil-meetings, jiġifieri jar kemm konna għadna lura. Dat ngħidu fis-60s, meta ġifieri fl-Ewropa, alright kien hemm diġà diskussjonijiet fuq id-divorzju, fuq l-abort u fuq dawn l-affarijiet li qed nagħmluhom issa aħna. Ġifieri aħna naqalura għaliex konna kolonja, konna fi stat deprived ħafna materjalment, intellettualment u ġifieri kellu raġun Manuel ovvjament kellu raġun metaforikament jgħidek. Issa il-ġurnata tal-lum għamilna avvanzi kbar.
Ġifieri l-ġurnata tal-lum għandek ħafna nies illi ħajemnu dak li jgħidulhom il-one u dak li jgħidulhom in-net u kull ħaġa li jisimgħu mit-TVM. Ġifieri għandek sostanzjali kbira ta' nies, ma di dejjem qed tonqos ukoll, ġifieri, anke għaliex għandek iż-żgħażagħ, llum għandek l-internet, ġifieri jien li kieku kelli nagħmel bet, alright, id-demografika tal-prosit Ministru ħatonqos ħafna naħseb jien, ġifieri. Għax anke tfal sess tal-prosit Ministru għandhom l-internet, jistgħu jsifru, ġifieri, alright, ħafna minnhom xorta ħajkollhom l-istess tip ta' mentalitajiet, forsi jkunu ftit differenti, imma l-ammont ta' nies biħsib kritiku f'Malta żguru mhux forsi qed jiżdied. Sa jiena fil-Kunsill kont nara li aħna iktar kemm ħanbjaw kotba, iktar kemm nies ħajqraw kotba, iktar ovvjament qed ngħinu nikkontribwixxu għal dan l-iżvilupp intellettwali u edukattiv fis-soċjetà. Ġifieri u hi xi ħaġa sabiħa fis-sens għalhekk inħobb inbih il-kotba wkoll, għax isek meta tbih il-kotba isek qed tbih xi ħaġa ta' valur illi qed tbiddel is-soċjetà b'mod pożittiv. Fimt? U għat-tip ta' isu kapitalizmu. Kapitalizmu tajjeb, eżatt. Brena attivista. Bħal dal-podcast, insomma. Eżatt, eżatt. Isma, kif mort, speak of kapitalizmu, kif mort bil-kod? Bil-ktib tiegħi mort tajjeb ħafna, grazzi. Kem beħejt sissa? Jena printjajt 4,000 kopja u beħejt sissa 3,500. 3,500? Tajt xi 20 lili għal-patruni. U dawk ekstra maħe, dawk apparti. Dawk għal-promozzjoni għal-patruni. Ġviri kem baqalna ximbijaw? Xi 500 bejn. Xi 500 saħħar tal-ġumatajt. Naħseb nisperaw tajjeb kieku. Plagja, bro, plagja, fej din għal-kodba. Għant l-agenda, dak il-distributor tijaj, ġifiri għant il-ħwienet kollha tal-agenda, ejwa. Talla. Jena rajt jisu 3/4 minnu, wasalt sal-kapitlu fej titkellem fuq Defni. Tidher li għandek ħafna remors fuq l-istorja ta' Defni u nixtieq naqbduha. Il-ktieb miktub tajb ħafna, apparti li informattiv, element divertenti, ġifieri anke meta bdejt tidħol fuq l-istejjer ta' dak li kien jiġri barra xadba tal-Junior College, għandi ħafna memorji hemmhekk, u spiex ta' għalhekk dak l-eċitament u spiex ta' insomma, u inti diskrefejtu sew ħafna, però ovvjament għandek ħansaqsik di, għalfejn għandhom joħduh bis-serjetà għal ktieb. Minix qed nippretendi jagħmlu xejn in-nies, ġifieri affarihom, fimt, ġifieri mhu qed nobbliga n-nies jagħmlu xejn, ġifieri. Le, ma insa li mhux ħatobblighom. Għax ovvjament. Eżatt, fimt, speċjalment nobbliga jieħduh bis-serjetà jew le, fimt. Ġifieri u laqqas ħammur ġifieri qed great lengths biex nikkonvinċihom laqqas. Naħseb jiena peress li d-demografika mill-ġdid qed tinbidel. U jiena qed nesperjenza wkoll di, ġifieri fis-suċċess tal-ktieb tiegħi, ġifieri, probabbli l-ktieb tiegħi ma kienx ikun suċċess kieku kien jiġi ppubblikat 20 sen ilu. U għalhekk probabbli ma ġiex ippubblikat 20 sen ilu wkoll, għax 20 sen ilu kien hemm nies bħali wkoll. Differenti ħafna minni. Min kienu nies bħali? Infatti ma ħbib tiegħi ġifieri. U mhux soqgħod insemmihom ma mmurx joqogħdu indaħħalhom fl-imkien. Simili tiegħi ġifieri. Fit-twemmin politiku għettajt. Twemmin politiku anka bħala kitba hekk, fimt. Għaxaw ħafna nies li huma kittiba tajbin illi ma jikdbux ukoll, ġifieri, Malta. Illi minn flok jagħmlu affarijiet oħra. Illi hija ħasra, għaxaw ħafna talent illi huwa naqa' moħħli wkoll. Imma il-fatt illi l-ktieb tiegħi kien ta' suċċess jixed ukoll illi id-demografika kritika fil-pajjiż qed tiżdied. U qed tiżdied mod sostanzjali. Issa qed tiżdied mod sostanzjali jien immaġina li l-kervi exponential. Alright, naħseb jiena ħandumu biex naslu sem, imma mill-ġdid, ħantik eżempju ieħor eżempju, alright. Sa sentejn ilu, konna ngħidu abort 5 snin oħra, 10 snin oħra forsi nibdew niddiskutuh. Dis-sena ġiet preżentata ma bil tal-abort fil-Parlament minn Marlin Farrugia. Ġifieri ċertu affarijiet illi aħna konna naħsbuhom farfetched qed jiġu iktar fil-qrib
veloċità ikbar naħseb jiena. Jien naħseb hemm ix-xewqa tal-status quo li jipperpetwaw dan il-mit ta' u li l-affarijiet mhux dejjem hekk kienu u hekk ħajbqgħu. Biex ta' l-istess retorika li kienu jużaw in-nies li kienu kontra jennaf li jagħtu l-vot lin-nisa, in-nies li jridu jżommu lil siera, in-nies li jridu jżommu lill-omosessuali bħala kriminali fis-soċjetà, biex ta' din hija retorika falsa. Għax u dil-exponential curve vera tinteressani għax meta once li jinqabad momentum, dak il-momentum anka minn bdieħ għas jirnexxielu jwaqfu, aħseb u wara. Eżatt, jien hekk naħseb u jekk kien hemm xi ħaġa tajba illi ħarġet mill-mewt ta' Defni huwa li komplit iż-żida din l-exponential curve li qed nitkellmu fuqha ġifieri. Ħaj naħseb il-galvanizzat core group. Eżatt, jekk għall-inqas kellna dit traġedja li irrovinat ġifieri mhux biss il-familja tagħha miskina ma l-pajjiż kieku. Għall-inqas ħareġ xi ħaġa tajba minnha wkoll li galvanizzat ħafna nies illi ma jaċċettawx u ma jerġgħux jagħmlu kompromessi ma' rent seeking u mal-korruzzjoni. Jiena kont wieħed milli għamilt kompromess. Fil-ktieb nispjega ġifieri u hija ħafna iktar sempliċi u straightforward milli tajt fimt illi għax inti wkoll qabel semmejt il-Muscat kien jippermetti l-kritika, ma Muscat kien jippermetti l-kritika sakemm tmiss l-interessi tiegħu ovvjament. Fimt? Issa qegħdin naqa' iktar għar ngħid, ġifieri mhux siddeq ngħid, ġifieri minn dak l-aspett għaliex issa il-mentalità tiegħu Roberta Bela hi li kemm jista' jkun ma jkunx hemm xejn kritika, kulħadd iħobbu, PBS ġifieri ħawver ġabu għar, ġifieri milli kien terġa'. Imma dak ma ġibniex il-mistoqsija, bro. Mela, għalfejn in-nies għandhom jieħdu lil Mark Camilleri dak li jikteb kemm fil-kodba pubblikati u kemm li tikteb online fil-blogs tiegħek. Għalfejn għandhom joħduk bis-serjetà? Le, ma nafx nirrispondi dik il-mistoqsija, fis-sens vera ma nafx ġifieri. Jiena nikteb. Int kemm kont l-affarijiet li qed tikteb dwarhom u l-affarijiet li ktib dwarhom fil-ktieb. Jien nara hekk, jiena storiku sewwa. Unħobb l-istorja. Jiena nħobb l-istorja għaliex inħobb nirrikordja l-fatti. Hija naħseb ghost pervers, insomma. Li nirrikordja fatti importanti, ovvjament, mhux nirrikordja l-fatti inokwi ta' ħajti jew hekk fim xi fissazzjoni eċċentriċa. Li nirrikordja u nispjega l-istejjer ta' x'ġara u nifhem ta' la ġraw fimt li daw kollha fatti fl-aħħar mill-aħħar. Qed tifhem? Issa, jiena ovvjament peress li twilit Malta u għext Malta ħafna minn ħajti, nispeċjalizza fl-istorja ta' Malta. Alright? L-iktar, naf stejjer oħrajn jiġifieri, imma l-iktar li naf ta' storja ta' Malta. Jiena bħala storiku esperjenzajt nuqqas kbir ta' informazzjoni u storja dettaljata fuq pajjiżna fuq ħafna diversi aspetti fl-istoriografija tagħna. L-istorja eżempju ekonomika li qed tinkiteb biss dan l-aħħar. L-istorja eżempju politika u l-involviment tal-politika fil-kriminalità eżempju. L-istorja tal-korruzzjoni, l-istorja tal-rent seeking li dawn huma kollha affarijiet li qatt ma kienu nkitbu. U peress li konna għaddejna minn kriżi bħal din. Eżempju, il-korruzzjoni ta' żmien in-nazzjonalisti fil-1990s, il-korruzzjoni tal-gvernijiet nazzjonalisti wara. Daw kienu affarijiet li kienu jiġu dokumentati fil-medja laburista. All right. Imma qatt eżempju ma ddiskutejna u analizzajnihom u iddiskutejnihom storjagrafikament u dawn huma affarijiet li ilhom ġejjin mis-60s ukoll. U dawn huma kollha affarijiet illi qed nikbu fuqhom biss dan l-aħħar riċentament. Ġifieri qed tgħid li n-nies importanti li jisimgħu dak li qed tgħid u tal-inqas jikkunsidrawh għax inti qed tittina perspettiva storika ta' fejn qegħdin issa f'kuntest ta'
ġara qabel. Eżatt, U inti qed tipprova tiddokumenta, ġifieri l-għan tiegħek huwa li tiddokumenta naf li ġejk tibġid u mbagħad nistaħħablu ukoll. Li tiddokumenta l-istorja partikolarment ta' rent seeking, korruzzjoni, kriminalità politika ta' pajjiżna biex aħna nifhmu li kien it-traġitt li wassalna sa inti taħseb li dan huwa l-ar punt fl-istorja ta' pajjiżna mit-tiswir tar-Repubblika law? Il-kriżi politika tal-2019 kienet l-ar kriżi politika li esperjenzajna. Issa, hija kriżi differenti ħafna minn dak li esperjenzajna fis-snin 80, u wkoll episodji li storikament għadna għażbis flejnihom fid-dettall. Xi ħaġa eżempju li nsejt nikteb jiena fil-ktieb tiegħi għax ovvjament bħala storiku diki il-vulnerabilità tiegħek li tant hemm affarijiet li mbagħad ikollok żball banali u għandi xi żbalji banali jew tinsa xi ħaġa eżempju. Tagħmel xi tiswiet fuq il-podcast. Nibatuhom page 46 il-10 li jafu bihom in-nies. Eżempju il-qtil ta' Lino Kawki li kien qtil til politiku. Lino Kawki kien dak l-accountant. L-accountant, eżatt. Għajda waħda dik il-ġrajex, ftit naf dwarha. Da kien accountant u li letteralment edduh in-nies tal-orisant biex jitihom da kien hemm mhux noqgħod nidħol fid-dettalji tal-istorja għax ma nafix eżatt id-dettalji tal-istorja anke jien ngħidlek il-verità. Ma rridx nieħu żball. Imma jiena nsejt insemmija di. Da kien qtil politiku fejn kien hemm in-nies tal-orisant li kienu qed jeddu persuna biex jitihom ċertu artijiet u jitihom ġifieri trasferilhom ċertu artijiet il dawn. Artijiet li kienu privatament tiegħu. Partijiet privatament tiegħu, eżatt. Sewa. Li u saru f'kuntest politiku daw l-affarijiet, saru f'kuntest fejn kien hemm min seta' jagħmel li jrid, fejn ħassu min seta' jagħmel li jrid. U koll lura l-Muscat dak kien l-arranġament politiku tiegħu li l-kritika seta tissir as long as you don't interfere in his own personal interests. Isma' bat ħafna fili. Jiena xogħol dak li qed nagħmel bħalissa jien qed niddokumenta ħafna minn dawn l-affarijiet. Fl-80s eżempju ma kellekx min jiddokumenthom bil-mod kif qed niddokumenthom. U kif wieħed jasal imma mbagħad biex jiddokumenta l-affarijiet li ġraw fit-tmenijiet kemm il-darba inti kont tarbija. U hija kif tagħmel, kif jaħdem il-proċess? Issa aħna kellna lil Defni li taħt l-amministrazzjoni ta' Muscat ippubblikat stejjer importanti ħafna li eventwalment waslu għal-qtil tagħha u grazzi għalija dawk l-istejjer jeżistu ġew dokumentati ġifieri kellek ġurnalista taħt l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat illi dokumentat dawn l-affarijiet kollha. Issa, storiku jista' jmur illum il-ġurnata u jifli l-arkivju ta' Defni, jistudja dak li ġara u dak li ġara llum, ġifieri għadu relevanti għax għadu qed jiġri llum il-ġurnata. Però Defni bħal kull bniedma kienet tieħu l-iżbalji. Kif wieħed jissalvagwardja biex l-iżbalji ma nagħmluhomx fatti storiċi? Ejja ma Ifimni, aħna kollha umani, speċi Defni persuna umana, persuna normali u tista' tieħu żball ġifieri wkoll. Imma s-suċċess imma fl-istess ħin is-suċċess ta' Defni kien ukoll għal fatt li ma tantx kienet tieħu żbalji wkoll. Mistoqsija hija waħda teknika ta'. Jekk inti ħanamluha ċara u nirrispondi l-mistoqsija tiegħek ġifieri b'dan argument ukoll. Jekk jien persuna li nieħu ħafna żbalji u ngħid ħafna ċuċati, ma naħsibx li n-nies ħajseguni daqshekk. Le mhux dak il-punt. Da mistoqsija teknika ta' jien tipprova nifhem. Għammet tisaqsejni speċi għala n-nies iridu jieħduh bis-serjetà l-ktieb. Jiena min issa nipprova nikkonvinċi n-nies b'risposta bħal dik qed tifhem imma naħseb il-fatt illi ma tantx nieħu żbalji. Sorry. Jitkellem waħdu. Fimt u anka l-istess. Il-mistoqsija tiegħi ma kienx waħda li ma konċ niprofa nimmina la xogħol ta' Defni u laqs tiegħek. kont qed nistaqsi. Kont qed nistaqsi mistoqsija teknika li naħseb issa naqbiżax taf tkun ftit pedantika. Partikolarment ira li kienet jinteressani huwa is-sena tal-istoriku kif inhi mhux
jekk dan il-fatt ux dokumentazzjoni. alright. Le, imma ħammur għal xaġa forsi naqra iktar interessanti. L-għonet ħan għamil reklam zaħir għal-podcast għax inti semmejt l-istorja ekonomika u naħseb għamilna żewġ podcast li għedin għal-qalbi ħafna, u għed ta' Mary Brigulio u għed ta' Charles Kassar. U kikun żewġ magħhom ukoll biex nifhem il-lat soċjoloġiku ta' kif Dr. Albert Bell, bro, skużani, għandi 17 ħaġa fuq moħħi, Dr. Num. Li għalija dawk huma verament masterclass li jatuk inkwadratura insomma ta' l-istorja reċenti ta' pajjiżna minn ċertu aspett importanti. Mela, imma wara dak il-reklam. Ja, rajtom, by the way, il-podcast ġifieri wkoll. Daw tlieta kollha rajtom. X'derlek? Le, ta' Charles Kassar, ovvjament, hija informattiva ħafna, ma Charles Kassar bniedem professjonist u bniedem diplomatiku ħafna u ġifieri meta saqsejtu fuq tal-Western Union, eżempju, għad jiddejjaq jgħidlek u mal-verità hija u l-fatt il-BOV qed juża l-Western Union biex jitranżektja d-dollars hija xaġa ta' daħ u ġifieri. Jien nista' ngħidilek għax ma naħdimx f'din l-industrija, ma fimt u ma nibatx CVs, ġifieri. Charles Kassar moħħok hemm bro għax realtà dik ġifieri hija redikola ħafna u li aħna l-BOV spiċċajna nitransektjaw id-dollars bil-Western Union għaliex il-Western Union huwa servizz għal pajjiżi ta' tielet dinja fil-fatt. Ġifieri aħna qegħdin fi status ta' tielet dinja issa fuq dan il-livell u li hija ħasra għaliex qabel konna ħafna ħjar. Mela, li hemm ir-reklam u t-traġedja li qed tipponta li inti tal-Western Union. Tkellim fuq il-kompromess, man, tkellim fuq il-kompromess. Inti għamilt kompromess ma' rent seeking. Nasum li xi ħaġa daqshekk li tiġri malaj sofistikati, kun hemm ħafna furja sa waqt li qed tagħmel kompromess inti qed tibni il-kunsill ta' ktieb qed tinnegozja biex iġib film fund l-ktieb u qed jiġru ħafna affarijiet madwarek, ġifieri dak il-ħin perswas ma kellekx ħin biex tikkunsidra dilemmi morali li fil-fatt inti kellek quddiemek. Issa li għaddew ma nafx ix-xhur biet hawnhekk f'dal-ermitaġġ fej perswas li ħafna ċans tikkontempla. Il-kompromess li għamilt, x'taħseb dwaru? Fl-ewwel podcast partikolarment inti għat linja li nies ġieli jikkwotawa. I gave Muscat a pass. We gave Muscat a pass. Ekku, hija vera. Minn dak il-pass, issa minn żmien il-podcast law, mill-ewwel podcast lawek li ma dekx daqshekk taħt pressjoni, qed iktar serjen. X'tagħmel minnu dak il-kompromess, ha? Le, ovvjament il-feeling illi speċi ħanitkellem għalija personali, ma kien hemm nies oħrajn li ħassewhom hekk ukoll ġifieri. Il-feeling li speċi aħna konna parzjalment responsabbli għal tilta Defni, peress li konna minna l-kompromess ma' Muscat kien jibes u anke meta għamilt il-podcast miegħek kont għadni nħossha ħafna dik il-ħaġa u illi b'xi mod jew ieħor aħna konna kontribwixxejna għal dak diżastru kollu, ġifieri, u għal tiltaħħa. Ġifieri dik kienet xi ħaġa jibsa u ħafna żgur l-isra. Imma parti milli qed tagħmel issa. Issa fil-ktieb kien eżerċizzju wkoll biex nispjega dik il-ħaġa u mhix ħaġa sempliċi wkoll. Ġifieri llum il-ġurnata jiena nifhem li kont fuq in-naħa ħażina tal-istorja dak iż-żmien, imma nifhem ukoll illi kif wasalt hemmhekk kien ukoll tajjeb u ħanajtala fis-sens. Ibat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. U fil-ktieb nispjega fid-dettall din il-ħaġa. L-ewwel ħaġa aħna konna fil-poter sewwa, aħna konna fil-gvern, konna fil-partit, konna fil-poter. U lan li Labour kien fil-poter kien li Muscat trid jimmodernizza l-pajjiż. Ġifieri dik kienet il-ħolma. Alright? Muscat għalhekk irnexxielu iġib dak l-appoġġ kollu u għalhekk tispjega wkoll l-ġurnata l-Partit Nazzjonalista għadu ma jistax jirkupra.
il-nazzjonalisti daħluna fl-Unjoni Ewropea. Wara daħluna fl-Unjoni Ewropea, il-nazzjonalisti spiċċalhom ir-rażon d'être politiku. U l-modernizzazzjoni kbira li kellhom iġibu l-Partit Nazzjonalista f'Malta ma ġabuwix. Aħna taħt il-nazzjonalisti mhux inbilli jgħidu, għax għodu jgħidu għax biċ-ċukkulata aħna taħt il-nazzjonalisti konna pajjiż tal-qamel immens. Kont mur u jien nispjega speċi b'mod ironiku fil-ktieb, kif nispjega aħna konna tan pajjiż tal-qamel u xebi li aħna konna mmorru fuq it-teatru li nwaqqaf, faċċata tal-ast tal-pulizija u nieħdu drogi u d-diminnis kulħadd ġifieri kemm kien pajjiż xebi u tal-qamel ġifieri. Ma dak huwa l-unika indicator għal-pajjiż għal eżempju tad-daħ fil-ktieb tiegħi, fimt, ġifieri. Ġifieri ir-realtà kienet li hawnhekk kien ħafna xogħol prekarju. All right? Opportunitajiet ftit li xejn. Kultura u sport diżastru. Ma tistax tajti pereżempju l-aċċess. Il-ħolma ta' modernizzazzjoni li wedu l-Partit Nazzjonalista. Mhux parti Iwa le, all right. Li sirna Ewropej hija naħseb kienet. Tajba, all right. Tħallna fl-Unjoni Ewropea. Mhux tajba, kienet xi ħaġa li hija storikament. Imma sew ma salna. Bidlet. Imma sew ma salna. Sew ma salna naħseb. Umbagħad hemm element ta' underplaying kbir. Delija għandu l-audacity, Manuel Delija sewwa li jiġi fuq il-podcast tiegħek u jgħidlek isma' għax aħna fl-aħħar 5 snin tal-gvern għadnu isma' fuck it ta' ejja nagħmlu l-affarijiet li hemm bżonn. Kellek inti 20 sena biex tirranġa l-belt fl-aħħar snin, irranġajta wejja daw kemm huma pulċinelli bina jridu jippruvaw jitqu. Ġifieri bir-rispett kollu, daw biħħew, in-nazzjonalisti kienu biħħew l-idea tal-modernizzazzjoni u ma wettquwix il-modernizzazzjoni meta fl-aħħar snin indunaw bl-istat ta' kif kien għadu l-pajjiż. All right? Dew all right, jaġlu jagħmlu ċertu proġetti bħalma kien il-proġett tal-belt. Imma tiġix tgħidli kelkom 25 sena timmodernizzaw il-pajjiż. U f'dal aħħar 5 snin bdejtu tommodernizzaw il-pajjiż. Ma jena għabdu fuq il-biċċa xogħol sekond. Muscat, għalhekk Muscat kellu din is-saħħa u dal appoġġ kbir. Muscat rid jimmodernizza l-pajjiż. Ġifieri 2013 l-għażla kienet ċara. Ma stajtx ma tivvutax il-Muscat 2013 għaliex inti jew ħatażel il-qamel li konna fih, ix-xogħol prekarju, il-pajjiż direct orders li nazzjonalisti korruzzjoni bejnietom ta' jew nkella ħan immodernizzaw il-pajjiż u mbagħad ġie Muscat. Issa. Ma sekonda waħda, meta konna fil-gvern, tieni ċans nirrispondi għax di mistoqsija. L-idea tal-Unjoni Ewropea mingħajrha. Le, tieni ċans. All right, imma Muscat issa taħt Muscat. All right? Il-proċess tal-modernizzazzjoni vera kienet isir. Sewwa, issa. Min li ma aspett, eżempju, ġifieri Muscat jiena kont oġġettiv ħafna wkoll fil-ktieb, ġifieri da vera għamel ħafna affarijiet tajbin Muscat, all right? Issa. Il-liġijiet fuq drittijiet ċivili, l-aspett tax-xogħol prekarju, għaliex di fattur fundamentali kbir ukoll li Muscat indirizzah bis-serjetà xogħol prekarju wkoll. Kif indirizzah permezz tal-kuntratti tal-gvern fejn inti kellek ħafna kuntratti tal-gvern li kienu bix-xogħol prekarju u da biddilhom. Allura inti filli kellek security guard il-Mater Dei li qed jaqlalek 750 euros fix-xahar. Filli da jaqlalek 1100 fix-xahar issa. U meta ħallas? All right. Qed iħallas il-kull inti kollok eżempju kontrattur li jiġi tender mill-gvern biex joħollok isib is-security. Hija ma li ġara mbagħad fl-industrija il-pagi u ukoll. Ġifieri x-xogħol prekarju ġi vera indirizzat taħt Muscat ukoll. Ġifieri inti kellek ħafna affarijiet. Dal-influssa vera kien il-pajjiż qed naraw kambjamenti pożittivi b'mod tanġibbli materjali. Issa, meta ġara tal-Panama Papers, all right, il-pożizzjoni tagħna kienet di. Issa aħna ma ninsewx li meta ġara tal-Panama Papers li defni kienet għadha ħajja u qatt ma konna nimmaġinaw aħna li da ħajkun hemm xi ħadd ħajamel dil ġennata jmur joqtol ġurnalista kienet out of our conception li tiġri xi ħaġa bħal dik. All right? Aħna konna f'dil pożizzjoni, konna għadna isma'. Aħna qegħdin 2017. Muscat u sħabu qabdu bil-korruzzjoni daw. Sewwa, issa. Aħna nistgħu jew niġġieldu kontra Muscat u da ħajerbaħ xorta, għax da xorta kien ħajerbaħ da. All right, Muscat. Ġifieri Marlin għamlet deċiżjoni tajba u għamlet deċiżjoni erojka speċi, ma naqbilx magħha li kontestat mal-PN, imma l-fatt li telqet mill-Labor b'dak il-mod in protest ta' dak li kienet jagħmel Muscat hija
by hindsight illum id-deċiżjoni tajba. Imma r-realtà Xi kienet li kieku inti kont tmur lura fil-ħin kont titlaq il-partit. Dak li telqet Marlin. Ngħidlek u li kieku kont imur lura fil-ħin probabbli kont nagħmel l-istess ħaġa. Għax qed nispjegalek iċ-ċirkustanzi kif kienet aħna. Aħna ċ-ċirkustanzi dak li taf ma naħsibx Mark. Dak li naf issa le. Qed ngħidlek. Imma qabel ma kontx naf, imma qabel dak li naf lissa sovja, imma wara kulħadd. Imma qabel aħna konna f'dik il-pożizzjoni. Li għandna isma' Muscat u sħabu nqabdu bil-korruzzjoni. All right. Issa, jew aħna nitilqu mill-partit għax za Muscat jekk ħanitilqu ħajsib xi ħadd min jirreplacejana, ma konniex indispensabbli, u by the way di diskussjoni li eżempju ma' nies ma' Faris konna nagħmluha openly wkoll. Anke eżempju meta wasalna l-vot ta' Konrad Mizzi. Meta Mallin eżempju Farrugia, għax issa nista' ngħid li rrib il-ħaq ostja, meta Mallin Farrugia ippreżentat il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Konrad Mizzi u kienx Kembri, kien hemm diskussjoni ġenwina bejn nies Varis eżempju n-nies tiegħu u anke MPs oħrajn, ir-rebelli kollha kellhom di diskussjoni bejnietom jekk jivvutawx favorija. Ġifieri di kienet dilemma di, ma kienx ġast tisma' Muscat olla Labour aħna viva Labour, ma kienx hekk il-ħaġa. All right? Kienet ħafna iktar komplikata. Kellek ir-ribelli li nsemmihom fil-ktieb li konna qed nipprovaw naraw se nagħmlu biex wara l-elezzjoni Muscat da eventwalment ibiddel iċ-Chief of Staff, Konrad ma jibqax Ministru and we start a clean slate. Għax inti għandek realtà oħra, isma'. Għandek ir-realtà politika, apart il-fatt li aħna kieku tlaqna f'2017 il-proġetti li konna nagħmlu aħna probabbli ma kinux isiru, kienu jsiru b'mod differenti u hija xi ħaġa emozjonalment anke kera għalik li inti tħalli l-poter lil nies korrotti li daw ħajjieħdu interessi ta' korruzzjoni fl-affarijiet li qed tagħmel, ġifieri għandek dak l-aspett ukoll li aħna konna fil-politika għax vera wkoll u konna nagħmlu s-servizz pubbliku għax vera wkoll insomma għatem, ġifieri għax vera ġenwinament nemmnu f'dak li konna qed nagħmlu wkoll, ġifieri fimt. Ġifieri dak iż-żmien għamiltu l-analiżi li isma' jiena nixtieq li nakwista mhux fis-sens qed ngħid personali u poter politiku ovvjament. Poter politiku biex nagħmel affarijiet li inti kont ikkonsidra oġġettivament tajbin u l-prezz kien li jkollna Prim Ministru korrott. U inti dik transazzjoni kont komlu. Le, għaliex, Muscat kien wedna illi da ħajbiddel iċ-Chief of Staff. Però int kont taf li Muscat kien korrott. Ija mela konna nafu li il-Prim Ministru mhux ovvjament. Li qed ngħidu li transazzjoni xorta kienet se tkun ngħidu li Chief of Staff kien eħħieħ. Eżatt. Inti rid tkompli bil-miġja Prim Ministru korrott, Prim Ministru korrott. Ġifieri meta ħares lejn dik it-transazzjoni hija din hija waħda li hija favorevoli. Eżatt. Għaliex il-logħba kienet tintlab ukoll. Għaliex aħna konna esperjenzajna amministrazzjonijiet nazzjonalisti fejn kien hemm impunità sħiħa l-korruzzjoni. Għaliex inti kellek l-argument li huwa argument sa ċertu punt validu wkoll data. Ma nipprovawx niddiskwalifikaw dal-argument daqshekk faċilment għaliex inti mela sewwa l-laburisti ħajdulek kellek din l-impunità kollha taħt in-nazzjonalisti għas issa battu tnejn tagħna ħatamlu dan la kollu li hemm argument leġittimu storikament. Fl-istess ħin imma huwa l-argument huwa x'ġejt ir-rejpjat il-bieraħ ma jfissirx li mhux argument tajjeb laqqas. Imma daw kienu l-kondizzjonijiet li aħna konna fihom 2017. Ġifieri u fl-aħħar mill-aħħar ma ninsewx ukoll li speċi aħna laqqas stajna statistikament nisfidaw il-Muscat elettoralment, ġifieri ma sajniex nagħmlu bħal Mallin, ġifieri għax xorta kien ħajitla Muscat u probabbli kienu jkunu għal affarijiet għaliex il-fatt li aħna konna mġew l-affarijiet eventwalment meta kellna kriżi ta' 2019 eċetera eċetera. Ir-ribelli kienu kruċjali biex eventwalment jirriżenja Muscat għax Muscat ma rridx jirriżenja ħabba l-protesti. Muscat anzi rid jagħmel mass meeting. Isma' imma ġieli kien hemm Prim Ministru nazzjonalisti
Altru, fil-sens, ovvjament u ħażin li kollok ministri bħal bħal Jon Dalli li batuh kommissarju, kulħadd kien jaf li korrott u batuh kommissarju li by the way, l-intenzjoni tagħna hekk kienet ukoll. L-intenzjoni ta' nies bħal eżempju Varist u jien li eżempju ma konniex naqblu ma' Muscat. L-intenzjoni tagħna kienet li isma' politikament aħna nibqgħu fil-partit, nibqgħu nimmilitaw fil-gvern u fil-partit, sakemm da eventwalment Muscat neħelsu minnu jmur kummissarju x'imkien l-Ewropa u aħna nistgħu nkomplu f'xogħolna u lilu neħelsu minnu. Ġifieri dik kienet l-istess kif għamlu n-nazzjonalisti b'Jon Dalli, ġifieri. Imma qatt kellna Prim Ministru nazzjonalist korrott? Nerik Mizzi tista' sejjaħlu korrott, imma wara l-indipendenza probabli. Mill-indipendenza le. Allura, f'dak il-ħin, inti bħala bnidem storiku. Prim Ministru nazzjonalist li jaf bil-korruzzjoni u għattilhom iwa ġifieri kellna ġifieri Gonzi kien jaf ħafna affarijiet u għattal ħafna nies Gonzi eżempju fimt. Ġifieri Gonzi stess ma kienx korrott. Inti taħseb li kellu nies tiegħu li kienu korrotti. Inti taħseb li Muscat kien korrott jew Muscat kien jaf bil-korruzzjoni? Le, Muscat kien imdaħħal magħhom. Imdaħħal magħhom. Issa, ġifieri jiena li qed nistaqsik inti bħala bniedem storiku li tifhem fuq ferxa ta' snin li tgħid aħna fl-istorja reċenti ta' pajjiżna kellna Prim Ministri kollha nistgħu ngħidu fil-fema tiegħek, possibilment ukoll ma jiena ignorant, li kienu jafu li kien hemm korruzzjoni. Inti tifhem ukoll li dak kien l-ewwel darba li kellna ma' Prim Ministru li kien huwa imdaħħal fil-korruzzjoni, li huma żewġ affarijiet li huma differenti, eżatt, distinti. Hemmhekk f'dak il-punt inti ma ħassejtekx iktar allarmat. Ħanamlu ċara. U li dan mhux kompromess. Ħanamlu ċara li dan huwa argument li nagħmel fil-ktieb jiena. Sewa. Ir-reġim ta' korruzzjoni u rent-seeking f'Malta ilu jeżisti. Naqblu. Kull m'għamel Muscat aċċelerah u tellaw fuq livell kriminali internazzjonali. Sewa. Ġifieri, jekk qabel ġifieri il-kontratti maħmuġin u l-korruzzjoni konna nagħmluhom u nżommu kollox Malta, da Muscat ġab is-sokar mal-Azerbajġan, ġab iċ-Ċiniżi u beda jħawat mill-Montenegro fuq l-iskala internazzjonali. Fuq l-iskala metaforika. Waslet biex fallit il-pajjiż di kellna bdejna minn ġojnt u spiċċajna nfaqqgħu l-ismek. Sewa, u Muscat kien l-ismek. Meta inti ħares li l-ismek, maċ li naħseb hawnhekk qegħdin f'post ħafna iktar perikolus milli konna meta konna qed niġbdu l-kok fil-loki darba fil-ġimgħa. Le, dak iż-żmien ma kontx kapaċi f'dawk il-kondizzjonijiet politiċi naraf il-periklu tagħha le. U mill-ġdid nerġa' ngħidlek li probabbli kont nagħmel l-istess mhux b'dak li naf, imma b'dak iż-żmien ġifieri forsi f'dimensjoni alternattiva. Għaliex dak iż-żmien hekk konna naf u sem konna nafu, konna nafu li Muscat kien korrott, ma konniex nafu li daw ħajaslu li eventwalment ikunu voluti fi qtil ta' ġurnalista. Ma meta kont taf li daw daħlu bl-intenzjoni li jisirqu. Tant kienet tanti. Ma fit-2017 konna diġà nafu pereżempju li daw 5 ijiem wara li daħlu Kastilja bdew jippruvaw jiftħu l-kontijiet il-pana. Sewa ġifieri daw daħlu hemm bi pjan ma ġietx opportunità qalu kif ħandaħlu l-flus. Le, mhux hekk. Daħlu hemmhekk with premeditated intentions to loot the country. Meta rajt daw l-affarijiet, għax pereżempju ma nistax nimmaġina li ngħidu fl-istess ħaġa fuq Gonzi pereżempju, ma nistax ngħidu fl-istess ħaġa fuq Fenek Adam, ma nistax ngħidu fuq Mintov, ma nistax. Sewwa, meta inti sir taf daw il-fatti ma ħassejtx li issa qegħdin fuq preċipizju vera perikoluż f'dan il-punt, meta inti għandek mhux m'għandekx nies li huma politiċi u sabu l-opportunità ta' korruzzjoni kriminali, le għandek nies korrotti kriminali li sabu opportunità fil-politika. It's such an inverted dynamic and it sounds so dangerous. Inċassejt, fis-sens fak xassejt dak iż-żmien, illum il-ġurnata, issa li taf l-affarijiet kollha li taf. Kellek iċ-ċans tistudja storikament, ktieb dwarha. Le, llum il-ġurnata ma ġax nagħmlu dak il-kompromess u għax naf li hemm daw tip ta' riskju. Taf nies li għadhom qed jagħmluh dal kompromess? Ejja, le, bla dubju. Le, anzi hija normalizzata u trid il-gvern, ġifieri it-tmexxija tal-Partit Laburista Robert Tabela, prattikament
Di qed tiġi normalizzata u li aħna nkunu komdi bil-korruzzjoni illi dak li huwa korrott la darba l-liġi u l-istituzzjonijiet qed jaħdmu da xeba bullshit, ġifieri mhix kwistjoni politika li għandna nindirizzaw. U b'konsegwenza bħal di għandek nies korrotti li huma ministri u bħal Edward Zammit Lewis ġifieri. U le, ġifieri llum nammetti li għamil żball u nammetti li għamil żball u ma nerġax nagħmlu, ġifieri żgur min issa nerġa' nagħmel kompromess politiku ma l-korruzzjoni ma r-rent-seeking ġifieri. Le, imma dak iż-żmien ma kontx naraf li huwa żball u riskju daqs kbir. Dak huwa l-argument illi għamilt jien fil-ktieb u spjegajt il-kondizzjonijiet għala ġifieri. Illum huwa wara kulħadd taref hu ġifieri. Illum jiddispjaċini ġifieri. Illum ovvjament jiddispjaċini hu ġifieri. U żgur mhux se nerġa' nagħmel xi ħaġa hekk f'ħajti. In-nies li inti taf huma nies ta' valuri imma forsi mhux daqshekk qalbina daqshekk. Taf li huma nies morali, sekonda, u taf li għadhom qed jagħmlu l-istess qegħdin fl-istess dilemma u għadhom qed jagħmlu l-istess ball. Tkellimhom għandek nies li Le, jena bażikament ġilit ma' kulħadd u issa fil-parti ġifieri. Ifhimni jiena kif għatlek u l-ostraċizzazzjoni tiegħi mill-Partit Laburista kienet waħda emozjonali ħafna lija u ifhimni jiena l-unika opportunità li kelli biex nissopravvivi fis-sistema huwa li mmur ambaxxatur u jiena ma rridx noħodha dik id-deċiżjoni u speċi. kellek dil-opportunità li sir ambaxxatur. Mela, anka ma farist meta sar Ministru tal-Affarijiet Barranin. X'kienet l-offerta? Ara, taħt Muscat bad ħabib tiegħi li huwa xi ħadd viċin tiegħu wkoll kien inserta. U qalli Muscat trid jagħmlek ambaxxatur u qalli tista' tmur fejn trid. Dak kien f'2019 wara l-ħarġet ta' 17 Black. Għatlu x'nagħmel jiena? Għatlu ma tarax, għatlu mhux samur ambaxxatur. Għatlu jiena kuntent il-Kunsill għandi proġetti importanti u nistgħu inkomplihom. Għalli alright, għalli speċi għalli ma tagħmel ħażin, għalli missek tieħu opportunità u titlaq barra minn Malta x'inti bla bla bla. Għatlu vera, għatlu ma jiena kuntent il-Kunsill għandi l-proġetti rid Nasib kienet parti minn strateġija li Ejja le, kien Muscat kienet jipprova jeħles minn ħafna nies u jiena ovvjament mid-dissidenti speċi. assumejt ukoll Bil-potenzjal dissidenti. Eżattu, jiena assumejt ukoll. Wake up! Your meeting's been moved an hour earlier. We've got you covered in the desperate times, in the challenging times, in the good times, and when you just want to wind down. We're everywhere whenever you need us the most. ECABS, together for the journey. Issa, wara li kellna gvern il-ġdid, dik l-offerta speċi zamma farist, imma zamma farist biħbiberija. Fimt? Tipo darba kien qalli speċi isma' jekk trid nagħmlek diplomat ma toqgħodx tiġġieled man-nies speċi kien qalli fimt. U preferejt tiġġieled man-nies. U għatlu għandek raġun speċi. Għatlu għandek raġun. Ejja men. U x'kien ma morx imbagħad. Il-ħaġa men jiena kont għaddej minn perjodu diffiċli ħafna f'ħajti hu. Għax jiena speċi konna fl ħaj jispiċċa l-kuntratt. U għad x'iżob ħanagħmel bħajti fim speċi issa. U imma l-kwistjoni ma kienx iżob ħanagħmel bħajti, speċi jien nista' nagħmel ħafna affarijiet bħajti, fim mhux dik il-problema. Il-kwistjoni kienet li jien kont inħoss id-dinjità tiegħi abbużata hu. Fimt li jisma' jiena allura żobb, jiena ġifieri nista' nissopravvivi fis-sistema biss kieku nagħlaq ħalqi u nsir irrelevanti. Nżabbab hu. U ma ħadtix dik id-deċiżjoni, imma biex ma ħadtix dik id-deċiżjoni kienet diffiċli wkoll hu, għal speċi qed tieħu riskju kbir hu. Iktar faċli tmur ambaxxatur u toqgħod tibbilgħu f'għajnejk, fimt, u toqgħod tikteb il-PRs u press conferences u toqgħod tajt kemm sabiħa Malta. Għax daw hekk jagħmlu ħafna mill-ambaxxaturi, da ġifieri ma danx jagħmlu xogħol l-ambaxxaturi tagħna. Jien eżempju x-xogħol internazzjonali tiegħi dejjem għamiltu waħdi bl-entità tiegħi qatt ma sibt għajnuna mill-Foreign Affairs, jien eżempju qatt laqqas ambaxxatur wieħed ġifieri tul meta kont fil-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Ma insomma, u ma rridx ġifieri nispiċċa fir-relevanza jien għax speċi jien nista' nagħmel affarijiet ikbar qatt. Kien riskju kbir imma ħadtu speċi jissorrajt. Isma' ħamur sekonda lura l-bdenet ħadtu fuq l-Unjoni Ewropea. U jiena għext dak tranzizzjoni bej Malta indipendenti u sovrana u Malta taħt l-Unjoni Ewropea. Huma dawk il-momenti fl-istorja li jiġru u mbagħad ibidlu it-traġit ta'
ta' nazzjon sħiħ, ġifieri jinnaf il-fat li jiena għandi l-opportunità li nagħmel kummerċ ħieles fi grupp ekonomiku daqse kbir li l-opportunità tiegħi biex nemanċipa ruħi u l-ħaddiema tiegħi u l-familja tiegħi eċetera eċetera huma fermi kbar milli Malta kieku ma daħliġ fl-Unjoni ħwejjeġ bħal l-Erasmus, ħwejjeġ bħal sempliċement rid nagħmel il-punt li ma naħsibx li huwa mument fl-istorja Maltija li nistgħu kien understated, imnalla ġrad il-ħagġa. Tista' timmaġna kieku ġraw daw l-affarijiet kollha li qed jinniġru bħalissa u aħna maħniex fl-Unjoni Ewropea. Tajjeb li tħallna fl-Unjoni Ewropea, mhux qed ngħidlek ġifieri. Għaliex peress li qed dik biss qed Mark bħala storiku kemm jivvaluta l-aċċezzjoni fija valur importanti, imma ħanajduha kif inhi wkoll. Il-membership tal-Unjoni Ewropea huwa wkoll sa ċertu punt proċess burokratiku. Alright, ġifieri imma li jekk ma jsirx. Ma mhuwiex xi suċċess ta' barra minn hawn, suċċess burokratiku kulħadd jaf jagħmlu, anke jien naf, kieku jien attini id-documentation alright tiegħu anke jien probabbli nagħmilha. Ġifieri mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn. Suċċess kbir, eżempju storiku, eżempju, ikollok pajjiż li jiddependi ekonomikament mill-Ingliżi u da inti tagħmel industrialization eżempju u tant iġġib foreign capital illi ssir wieħed mill-iktar pajjiżi żgħar sinjuri fid-dinja. Qed ngħid fis-70s, żmien mintof dak suċċess storiku, mhux li tagħmel proċess burokratiku u tirranġa l-liġijiet u tara li jkollok trasparenza biżejjed biex inti tiġi aċċettat fli u daw affarijiet bażiċi u normali. Inti qed tajt. Suppost for granted. Imma mhux kemm kienet qiebsa kemm kien jibes il-proċess, imma kemm kien importanti biex in-narrattiva tal-pajjiż tinbidel. Inti timmaġna dawn l-affarijiet kollha li qed jiġru ma jkollokx tal-inqas it-tama li hemm il-Kunsell Ewropew li ma jkollokx tal-inqas it-tama li jkun hemm l-Ewropa li b'xi mod hija awtorità ogħla minn dik tal-pajjiż tiegħek li issa nħataf mill-kriminali u b'xi mod trid tinħeles minnhom. Timmaġnax li mtib ta' business konna nġibu li kieku ma konniex fl-Unjoni Ewropea, li kieku ma kellniex issa nistgħu niddibattu il-kwistjoni morali tal-gaming, imma li kieku aħna ma konniex fl-Unjoni Ewropea, il-gaming bżiggi. Aktar minn hekk, l-Unjoni Ewropea bħalma taf inti timponi ċertu regoli għal-ħaddiema, regulations, eccetera, eccetera. Li kieku ma konux hemm aħna bil-proklivitajiet li ċarament għandna. Finta il-mistoqsija. Il-punt huwa li bla dubju mela li nkunu ħielsa mill-Ingliżi, li jkollna l-indipendenza, dawn huwa ovvjament ġrajiet importanti, moment importanti għal-nazzjon li bidlu il-traġit li qbadna bħala ġens, però ugwalment importanti huwa l-fatt li biżmien sirna Ewropej u dak huwa parti enormi mill-modernizzazzjoni biex għall-għażla l-oħra x'kienet li nsiru parti mill-Afrika ta' fuq. Le, jiena mhux qed ngħidlek li xi ħaġa ħażina li tħallna fl-Unjoni Ewropea, Malta gwadanjat ħafna li bil-fatt li daħlet fl-Unjoni Ewropea u huwa pass importanti storiku. Jien mhux qed ngħidlek li huwa xi pass tant kbir u tant ta' kobor storiku li l-Partit Nazzjonalista għandna nkunu grateful, affaxxinati b'dak li jagħmlu. Jiena anzi naħseb illi kien pass inevitabbli li nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri passi storiċi ikbar setaw kienu li l-pajjiż eżempju f'2013 kien ikun diġà modernizzat u ma kienx ikollna għalfejn nemnu tant f'Joseph Muscat illi jkollna bżonn da xi ħadd illi modernizzalna l-pajjiż għax il-pajjiż kien diġà modernizzat. Jiġifieri jiena bħala storiku nitfa' tort storiku wkoll fuq ix-ġara fuq il-Partit Nazzjonalista. Fis-sens illi jisma' li da Muscat kien possibbli għaliex in-nazzjonalisti tant kienu ħżiena u tant il-Partit Nazzjonalista mofra xejn li fit-tkul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, illi da kienet ħafna iktar faċli tagħmel kompromess ma' xi ħadd bħal dak
milli kieku kellek partit li qabel da tant tagħmel suċċess li Malta kienet ekonomikament thriving, li waqt il-kriżi Malta baqgħet ekonomikament b'saħħitha. Fimt, ġifieri anke l-fatt li inti kellek impunità twila ta' korruzzjoni taħt il-Partit Nazzjonalista li qatt ma ġiet indirizzata. Mhux tal-li jekk tal-il-Ġon dalli batna kummissarju. Meta da aħna konnilna nafu li kellu l-kumpaniji l-British Virgin Islands. Miżmin Alfred Sant u konna fimtu, ġifri da kulħadd kien jaf x'kien, umma xorta jissu xejn mhu xejn, il-korruzzjoni kienet aċċettabbli. Ġifieri da tajt li Muscat huwa konsegwenza. Eżatt. U anke l-fatt li Muscat ta' kultura. Ħassu ġifieri wkoll intitolat li jagħmel dawk l-affarijiet. U ħassu intitolat li jagħmel dawn l-affarijiet għax kien hemm min qablu għamel affarijiet oħrajn simili tiegħu. Orraj fuq skala iżgħar għax huwa għamilhom fuq skala ħafna ikbar. Ma Muscat qal iż-żobb daw ma qabduhomx, mela għax ma nagħmilx hekk jien ukoll hu spjeċi. Lej, u jiena vera nemmen fiha. Hija evidenti ma tistax ma temminx fiha. Eżatt, ġifieri jiena ma nagħtix daqshekk valur storiku lil Partit Nazzjonalista għaliex meta tara l-isfond tal-affarijiet ta' dak li ġraw reċentament huma vera prekarji u vera problematiċi ġifieri l-isfond li joffru storiku l-Partit Nazzjonalista l dalet jiġri bħalissa. U then again, waħda mir-raġunijiet li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jirkupra, apparti li n-nies jarawh bħala partit arkajku. Ġifieri li dik mhux se taħdem issa elettoralment għax id-demografija tmur in-naħa l-oħra. Ġifieri impossibbli inti iżżomm politika konservattiva u tippretendi li ħadd timxi l-qudiem elettoralment. Impossibbli għax id-demografija kontrik. Ma mistax tibbettja kontra trend, qed tibbettja kontra trend. U il-Partit Laburista ġifieri fil-fema tiegħek, inti għalhekk timmielita fil-Partit Laburista għax fil-fema tiegħek għamel wetqiet storiċi iktar importanti. X'kienu l-wetqiet storiċi importanti ta' Muscat? Li huma komparabbli ma' l-Unjoni Ewropea, pereżempju, u ma' l-Helsin. Le, għara, l-ewwel ħana kumment personali l-ewwel. Nista' nagħmel kumment personali. Tista' tagħmel mhux qegħdin. Astra tajja, bisra lajtni nivvjaġġa ħdejk xi tmien sigħat naħseb. Tista' tgħid li dik. Jien fil-Labor ġilit ma' kulħadd speċi, fimt. Hija għandi ġlied emozjonali u kien ġlied politiku. Ovvjament għandi ġlied politiku ma' dawk illi qed jinnormalizzaw il-korruzzjoni fil-partit. Mal-Prim Ministru, mal-leadership, ma' tmexxija li da għalihom kollox jgħod laqgħu l-nerbħu l-elezzjoni. U sakemm ma jkollniex problemi legali nistgħu nibqgħu għaddejjin u ma nagħtu każ xejn. Issu xejn mhu xejn kollox xorta. Fimt, mbagħad għandek ir-rebelli li kienu ħbib tiegħi u jien kont ribell magħhom u ma kienu ovvjament nies iktar ħajab u l-kabinett għax qegħdin fil-kabinett u jien kont fil-periferija. Imma jiena kont bib tagħhom għax jiena kont nissopporti għall-linja politika tagħhom. Apparti Farist, min Farist, Chris Fern, u mbagħad kien hemm Joe Mizzi, anke Herrera u Xikluna u Clifton. Clifton ukoll. Clifton Grima. Naf minnu Clifton Grima. Ma rajtux fil-ktieb? Ejwa, mela forsi għax jista' jgħid fl-aħħar 3 kapitli, forsi. Mela, naħseb jista' jkun ejwa, semmejthom kollha ribelli. Insomma, jiena ġġilit magħhom ukoll għax jiena eventwalment jiena ukoll anke sħabi ma qabżux għalija fil-partit, ġifieri hija xi ħaġa mbagħad personali bejnietna di. Tradiment għalik. Ejwa, mhux tradiment, ngħidlek iktar milli tradiment da. Da kulħadd isu l-paċoċċu, kulħadd jibża minn dellu, ġifieri, u l-kuraġġ. U anka l-moral, wara li tela Roberta Bela l-moral devastanti u ġifieri tar-ribelli. U nispjega wkoll fil-ktieb għala l-moral devastanti. Għajdlina għal-fex. Li ma qrajtix dik il-biċċa spiex, na? L-ewwel ħaġa hemm żewġ fatturi importanti hu. L-ewwel ħaġa Fern li ħexa l-opportunitajiet tiegħu biex ikun mexxej tal-partit minħabba l-cockiness tiegħu. Imma l-cockiness kienet ġenwina, għaliex aħna letteralment ma stajniex nemmnu illi dal-ignoranza ta' jkun Prim Ministru kienet xi ħaġa ta' daħ ġifieri. Ma konniex stajna nipperċepixxu speċi realtà fejn daqshekk u fil-fatt kienu jafuh jisu tuba lilu wkoll ċertu nies meta kien l-iskola.
fis-sekondarja u għaw il-college. Il-sekondarja. L-sejtolojxis dak ukoll. Bro, ma x'jagħmel fil-tema tiegħek li Robert Abela ħajkun Prim Ministru. Għallu stupidu jew ignorant? Stupidu u huma kienu jafuh bħala tuba ġifieri li. U ma jenna forsi lilek jafuh bħala. U lej minna għandhom ħafna ġifieri. Eżatt, lilem mill-laqgħa mhux ovvjament mhux evidenza valida. Le, għandek għalik x'inhu dak li jagħmel il-Robert Abela stupidu. Le, imma apparti minn hekk kien hemm l-aspett iktar serju li da kienet jiġi imbuttat minn Joseph Muscat. Espliċitament fil-partit kulħadd kien jafa. Kulħadd kien jaf li kienet jiġi imbuttat minn Joseph Muscat, anke li Michel kienet iċċempel ċertu delegati u ċertu nies li għandhom ċertu influenza fil-partit. Eżempju bħal dak Manuel Kuxkieri, eżempju dak fimt sapporti għal Robert Abela u ġifieri nies bħal daw li sapporti għal Robert Abela. Ma spjegali għax li l-pajjiż qed jitmexxa minn bniedem stupidu. Dak kienet ix-xogħol tiegħek. Għax inkella nirrispondi l-mistoqsija ejwa, u nirrispondi l-mistoqsija ta' qabel. Għax inkella ma rispondix mistoqsija ta' qabel. Mbagħad kien hemm l-aspett ieħor li Robert Abela kienet jiġi mbuttat minn Joseph Muscat. U di kienet xi ħaġa inaċċettabbli huwa għalina, ġifieri aħna konna għandna kemm ħriġna mill-kriżi ta' 2019 keċċejna l-Muscat biex neħelsu mill-korruzzjoni u nerġgħu nibdew paġna ġdida u issa ħajkolna is-suċċessur tiegħu. Kienet xi ħaġa inaċċettabbli huwa għalina, ġifieri kienet għalina kienet jew ħanibdew paġna ġdida. Jew inkella ħankomplu bl-istess reġim ta' rent-seeking u kultura ta' impunità u korruzzjoni ta' qabel. Kont perswas li Fern kien ħajwaqqaf għalik? Ejja, mela, ejja, le, għax. Ġalek temmen, mhux kont ġaj minn f'Muscat għalfej Fern kien aktar konvinċenti. Għal diversi raġunijiet. L-ewwel ħaġa Fern huwa bniedem sinjur diġà li għandu karriera f'qasam differenti ta' suċċess diġà. U meta ngħid suċċess barra minn Malta, ġifieri mhux xi avukat tal-villaġġ li għandu ħafna klijenti f'Malta bħalma għamlu l-Mallia, li minn għalina dan nies ishom xi allat jew ġanella jew hekk, fimt li minn dawn in-nies ishom xi allat. Da vera għamel suċċess fil-karriera tiegħu, kien a top surgeon in the UK, all right, da għamel ħafna flus, da sinjur dal-bniedem. Da m'għandux għalfejn jidħol għall-politika u joqgħod jagħmel. Ma naħsibx li Manuel Mallia ħafi, Issa, le, imma da. Insomma, joret mhux il-punt li qed tagħmel. Għandu mentalità differenti wkoll, ġifieri. Fimt, ma huwa aspett, fimt, ġifieri żgur u ċertu mhux forsi. Chris Fern mhux hija tal-politika għall-flus. All right, ġifieri dik nafuha. U kieku mhux se jkun Ministru tas-Saħħa wkoll, fimni. Ma Abela, sinjur, le? Issa, u fil-fatt Abela mhuwiex bniedem korrott. Imma, ġifieri Abela mhux qed jagħmel korruzzjoni, ġifieri jiena konvint li Robert Abela mhux qed jagħmel korruzzjoni fil-gvern. By the way, Muscat ma kienx bniedem sinjur, all right? U waħda mill-motivazzjonijiet ta' Muscat tal-politika kienet li hu jsir sinjur. Ġifieri, u hekk prova jagħmel. U issa tieħu l-konsulenzi, mhux konsulenzi dawk jgħidulhom paybacks, fimt dak inti ġifieri meta tkun fil-gvern tagħmel il-pjaċiri, tagħmel id-deals u dana mbagħad wara li titlaq mill-gvern terġa' tmur għandhom dan nies tgħidulhom isma'. Tieni xi ħaġa issa. Fimt? Ġifieri Muscat hekk qed jagħmel issa. U inti tara operazzjoni leġittima? Mhijiex leġittima, ovvjament li mhijiex operazzjoni leġittima. Fimt? Hija xhieda tal-korruzzjoni kollu li kien hemm, ġifieri, anzi. Issa, parti minn hekk Chris Fern huwa bniedem soċjalist imma bniedem modern ukoll, jiena soċjalist imma jiena bniedem modern nemmen f'suq ħieles jiena wkoll ġifieri u dawn l-affar propru aggressiv ħafna ġifieri. Fimt? U bniedem U lex darba taslu ħdejna tinkutax. Bniedem ta' prinċipju ġifieri wkoll ħafna fimt li għandu prinċipji ta' valuri. Apparti minn hekk, Chris Fern għandu l-background u għandu l-vantaġġ da li missieru kien permanent secretary tal-Ministeru tal-Education taħt il-nazzjonalisti wkoll u missieru għandu reputazzjoni tajba ħafna. Jiena fanka nies li kienu jaħdmu miegħi kienu jaħdmu li ħadmu miegħu wkoll.
U missieru Chris Fern għandu reputazzjoni ta' burokrat tajjeb ħafna, disciplinat, turett. Ġifiri, Chris Fern għandu wkoll dak il-vantaġġ warajh. Għandu legat. Wiret legat. Eżatt, wiret il-legat ta' missieru fil-public service. Ġifiri, aħna U l-interazzjonijiet personali tiegħek ma' Chris Fern? Le, jien ovvjament kont nassumi li jekk Chris Fern jitla fil-gvern jien nibqa' fil-kunsill. Liema kif kienu, inti kont titħaddet ma' Chris Fern personalment. Żgur, mela. U kif kienu fuq livell personali? Persuna naħseb u intelligenti għandu dik l-arroganza, ġifiri nis jgħidu kemm arroganti, veru arroganti. Ma di ħafna mill-kirurgi li għandhom ma hija arroganza ta' l-kirurgi ta' tobba li minna li jom li tisalvaw id-dinja li ver. Ġifiri jekk hemm xi ħadd li tisalva d-dinja. Ok, grazzi, napprezza ma don't put it in my face, fimt? Tifhem biex ngħidlek, tifhem. U le, taf kultant tipassa, ma kultant tifhimha wkoll. Vera. Laqwa li they don't drag it, speċi, fimt? Apparti li għandu dil-arroganza. Le, huwa persuna onest ukoll, persuna li jaqra, persuna intelligenti. Xieħob jaqra? Persuna kritiku, le jaqra ġifieri kollox, jaqra letteratura tajba, non-fiction, fiction, kemm Malti, Ingliż, ġifieri, le jaqra ħafna kodba. He's a voracious reader. Ġibuh tajt fuq il-podcast. Probabbli ma jgħidlekx le hija probabbli. U inti kieku ġibu fuq il-podcast? Kieku għandi podcast jien nġibu, ovvja, żgur. Unsaqsi ħafna mistaqsijiet ibsin ukoll ġifieri mhux inbilli ħabib tiegħu. Insomma, jien ovvjament ġilit miegħu issa bħalma ġilit magħhom kollha, fimt fuq livell personali, ġifieri mhux fuq livell politiku. Fuq livell politiku naraħ tajjeb. Tiġi spjegajtilna l-affern tajjeb għandu dan il-legat qed tgħid li da. Sej nispera sejżmen tajjeb jiena. Ippiċċajtu sew ħafna. U jattama tiegħek li wara le anzi, qabel ma xi kwalifika li Robert Abela bħala bniedem stupidu. Mela, issa orrajt, dik nista' nispjega bla problema ta' xejn. Mela, Robert Abela huwa tifel infisset li da qatt ma għamel sija xogħol f'ħajtu. Ġifieri da naħseb inqata' d-dawl peress li għandi radiator mhux hawn, jista' jkun ġieli tinqata' s-salvavita. Ġifieri peress li inqata' d-dawl naħseb ħajkollna nerġgħu immorru nixaluh. Ma semmejniex il-kienx Cambri għax is-soltu dakinhar tiġri. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. X'kienet il-problema? L-aħħar mistoqsija kienet. Le, il-problema ġara s-sal fejn mar id-dawl? Alright, le, kellna radiators it-tnejn mixawlin fl-istess ħin u ġieli tinqata' salvavita. Bar-radiators. Solvenija? Ejwa, mela. Talla. L-aħħar ħaġa li staqsejta kienet x'inhi l-evidenza l-istqarrija li il-bniedem li qed timmexxi pajjiżi huwa stupidu. Mela, l-ewwel ħaġa tajjeb inkunu nafu min hu dal-bniedem. Da persuna illi twilet f'ambjent pjuttost komdu u tul ħajtu għad ma kellu għalfejn jiġġielet għal xejn peress illi l-karriera politika tiegħu ġiet iffaċilitata minħabba missieru illi kien il-President u li kien ukoll persuna figura ta' ċertu statura fil-Partit Laburista. Gonzi rnexxielu insomma, lilhom il-George Abela l-familja tiegħu iżommu kwiet u iżommu at a distance mill-battalja politika billi tefgħu President u anka tom kontratti ta' konsulenza mill-MEPA permezz tal-MEPA. Konsulenza x'istek? Kellhom kontratti ta' konsulenza fil-MEPA u prattikament fimni kien mod kif il-familja Bela prattikament iżommuhom at an arm's length mill-battalja politika. Kienet l-intenzjoni ta' Gonzi, għax Gonzi kien jibża minnu George Abela. Kien jara iktar periklu f'George Abela milli f'Joseph Muscat.
Fimt, Joseph Muscat kien jiġi underestimated ħafna min-naħa tal-kamp nazzjonalista. U n-nazzjonalisti dak iż-żmien kienu jibżgħu ħafna iktar minn George Abela. U ovvjament il-nazzjonalisti kienu di għamluha ma' ħafna nies differenti, ġifieri ma għamluhiex ma' George Abela biss. Imma l-aġir strateġiku tal-Partit Nazzjonalista ma jevidenzjax li il-Prim Ministru Abela huwa stupidu. Le, ġast qed nagħti il-kuntest minn fejn ġiju. Sewwa issa. Da ġifieri persuna li qatt ma għamel sija xogħol f'ħajtu, ġifieri prattikament għaliex daw kienu bażikament minn fejn huwa għamel il-flus, il-konsulenzi tal-MEPA u permezz ta' dal-konsulenzi mbagħad Robert Abela għamel ħbieb ma' kontratturi, daħal fin-negozju, fil-proprjetà, eċetera, eċetera. U eventwalment ukoll uża l-esperjenza u x-xogħol tiegħu fil-MEPA biex jiffaċilita l-permessi ta' ċertu kontratturi ħbieb tiegħu u klijenti tiegħu wkoll. U din xi ħaġa eżempju li ma nafx kif għadhom ma qabduwix il-ġurnalisti. Tixtieq titkellem dwarha inti, taf xi affarijiet dwarha inti, jew huma xi ħaġa li tisma' jingħad. Le, huma affarijiet li jafhom kulħadd ġifieri li fl-aħħar mill-aħħar il-MEPA intużat il-Planning Authority, x'imbagħad sejħu l-Planning Authority. Planning Authority taħt Joseph Muscat l-intenzjoni tagħha kienet biex tiffaċilita kemm jista' jkun permessi u ħafna maġġoranza tal-permessi ħarġu bla dodge, bla guidelines estetiċi, ġifieri kien ir-rent seeking boom. Ejja ħanagħmlu l-permessi ħanibdu bini bla dodge. Ġifieri din hija xi ħaġa anzi pjuttost normali li hu stess ġenwinament ma jara li fiha xejn ħażin li hu ġifieri juża l-esperjenza u l-xogħol tiegħu fil-MEPA biex eventwalment jiffaċilita il-permessi sa ċertu kontratturi. Mela li eżempju tal-kontratturi li kienu ta' dawk li ridu jagħmlu l-pompa tal-petrol fil-Gżira eżempju. Fimt? Robert, dawk kienu klijenti ta' Robert Abela eżempju. All right. Ġifieri. Ma kienu klijenti ta' Robert Abela biex ġabu l-permess tal-pompa? Kien eżatt, mhux biex jagħmlu għax hemmhekk kellhom proġett hemmhekk fix-xatt tal-Gżira. Ridu jkabruha l-pompa tal-petrol, ridu jneħħu l-ġnien, insomma kien hemm familjari. Kien hemm dak il-proġett. Dak Robert Abela kellu wieħed mill-klijenti kien klient tiegħu. All right? Ġifieri da insomma esperjenza ta' kontribut, ta' valur, tangibbli lis-soċjetà u xogħol qatt ma għamel dal-bniedem, da Muscat żammu qrib tiegħu mill-ġdid biex ukoll simili bħal nazzjonalisti fimt iżom persuna bħal Robert li huwa potenzjalment xi ħadd ambizzjuż fil-politika iżommu viċin tiegħu biex kun jista' jikkontrollah, fimt ta' xekk jaqbel jagħmel Muscat u fil-fatt imbagħad iffavorixxih għal-leadership. U b'dak il-mod Muscat seta' jassigura li għall-inqas u jkun xi ftit covered. Kemm marretlu tajba din Marretlu mhux ħażin, ma marretlux ħażin ħafna fimni għax għandu l-ħabib tiegħu Ministru tal-Ġustizzja dwar Żammit Lewis. U dik hija pożizzjoni importanti fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Min ħatar li Żammit Lewis bħala Ministru tal-Ġustizzja l-ewwel darba? Robert Abela ovvjament għax il-Prim Ministru jażlu il-Kabinet. Mhux tal-li hekk tal-li l-Attorney General il-ġdid hija id-Deputy Attorney General li kien hemm qabel illi bażikament di kienet iddefendiet il-Valletta biex jibqa' fil-każ, kienet iffirmat ukoll l-executive decree ta' Konrad insomma biex da ikun eligibbli li approva l-proġett tal-electrogas minn flok jaddih il-Parlament. Ġifieri di kienet a facilitator prattikament li ta' qabel tal-cover-ups u tal-korruzzjoni kollha li saret. U di għamlu IGD. All right? Ġifieri da bażikament inti x'għamel Robert Abela minn flok indirizza il-kriżi politika li kellna. Robert Abela qal dak li ġara kien ġast aberrazzjoni, issa nistgħu nkomplu. Però komplejna dik l-istorja. Ġifieri ma żewġ mistoqsi. Inti taħseb
Jew tissuspetta li da tibdil li sar li għadna kif tkellimna dwaru li fil-fema tiegħek jibbenifika li l-Muscat sar b'xi xorta ta' intħil minn Muscat dak qed tipponta lejn dan is-suspett inti. Issa biex immur lura l-mistoqsija tiegħek ħalli nweġba fiskieħ. Il-Prim Ministru huwa bniedem ignorant għaliex apparti l-kuntest u l-background tiegħu. Dan huwa bniedem illi ma jaqrax, għandu mentalità ta' avukat tar-raħal u inti ma tistax ikollok mentalità insulari u tmexxi pajjiż b'dik it-tip ta' mentalità. Il-konsegwenzi ta' dik il-mentalità hi li inti ma tkun kapaċi tagħmel xejn, la tkun kapaċi tagħmel bidliet kbar fil-pajjiż u ma tkunx kapaċi tindirizza affarijiet kbar li għaddejjin minnhom pajjiżna bħalissa. It-tibdil ta' kummissarju, it-tibdil l-inklużjoni ta' Alexandra Mamon fl-Economic Unit, is-setat li mhux is-setat imma riżorsi li kibru fl-Economic Crimes Unit, skużani, tibdilit kbar. Issa, l-unika tibdil sinifikanti li ħalla impatt tangibbli fil-ġlida kontra l-korruzzjoni u li kellek bidla fil-Kummissarju tal-Pulizija li da eventwalment ressa il-Kienx Kembri il-qorti fuq każ wieħed fuq il-każ tal-Elajt. Sewwa? Issa, imma dak każ wieħed biss, ġifieri aħna qatt irrid naraw il-frott ta' din is-suppost id-deċiżjoni u għadna qed nistennew. Ġifieri sissa għadna qed nagħtu il-benefiċċju tad-dubju fuq għadi jekk il-kummissarju hux eventwalment se jressaq ħafna nies il-qorti fuq korruzzjoni u da hemm ħafna ġifieri u hemm ħafna aspetti wkoll u ħafna livelli wkoll. Ma isma' ħanħu nota tal-deċismu biex id-digressjoni ma tkunx waħda qawwija wis, ħanħu nota tal-li tajtu ħammur l-ore. Imma mhux kapaċi l-aħħar ħaġa speċjaliyat mhux kapaċi jieħu deċiżjonijiet. Ovvjament, u tista' tara eżempju fil-pandemija u s-sena l-oħra meta da fetaħ kollox biex jintoġob ma' nies illi jagħmlu l-parties, illi jagħmlu dat tip ta' parties vera cheap għat-turisti, u da fetaħ il-pajjiż għal benefiċċju tagħhom u rġajna spiċċajna kellna nagħlqu waqajna nnejk quddiem id-dinja x'kien hemm l-istorja fuq il-BBC u deret il-Ministru tat-Turiżmu li kienet konfidenti u mbagħad spiċċajna ġejna kellna nagħlqu kollox. Jiġifieri dawn huma kollha provi ta' kif dal-bniedem jirraġuna jaħseb u jagħmel jew bħal meta eżempju kien hemm il-multi fuq il-Covid u mbagħad ħafirhomlhom. Ġifieri dan bniedem illi Għalfej, dik il-mossa tal-multi tal-Covid biex ta' x'informa dik ix-xorta ta' deċiżjoni? Għax hu bniedem li jħobb jintoġob. Imma hu issa ma fiha xejn ħażin li tkun tħobb tintoġob, kulħadd iħobb jintoġob, imma il-problema tiegħu li da hekk biss jagħmel da, għalhekk il-problema tiegħu bħala avukat tar-raħal għax inti meta tkun Prim Ministru inti trid tkun mexxej. U biex meta tkun mexxej inti ħadd iddisappunta ħafna nies bit-deċiżjoni tiegħek. Muscat jien jiddisappunta ħafna nies bit-deċiżjoni tiegħu. Kien korrott kemm kien korrott. Muscat kellu karatteristiċi ta' statesman u ta' mexxej, da m'għandux imma, da m'għandu xejn. Da ġifieri. Meta jekk tqis il-Roberta Bella stupidu, Joseph Muscat? Joseph Muscat huwa iktar intelligenti minn Robert Abela, imma bid-differenza li mbagħad ir-reba ta' Muscat ġifieri kisritu ġifieri. Ġifieri Muscat kieku ma kienx greedy. Muscat kien probabbli jagħmel suċċess kbiru. Kif kienet jagħmel fuq diversi oqsma ġifieri, ħanajdu kollox. Imma da l-legat tiegħu sa jkun da l-legat tiegħu. Ġifieri l-legat tiegħu li aħna ħanżommu l-kuntratt tal-Electrogas, l-legat tiegħu ġifieri li ħanżommu l-kuntratti korrotti kollha li da għamel Muscat taħt l-amministrazzjoni tiegħu, għax il-gvern l-gvern mu qed jieħu l-ebda deċiżjoni da prattikament. Ġifieri l-gvern mhuwiex kapaċi jieħu deċiżjoni. Ġifieri jekk inti m'intix kapaċi tieħu deċiżjonijiet, mela dħalt fil-gvern. Biex tintoġob u dik hija l-problema u hija problema serja għax inti ma tistax tkun fil-gvern biss biex tintoġob, trid tkun fil-gvern biex mexxi tirranġa l-pajjiż, biddel, issa l-vantaġġ li għandek, illi kellna il-pandemija u Robert Abela ma żilx l-awtorità,
ħadd ma żel l-austerità, ġifieri da mhux qed jagħmel xi ħaġa ta' barra minn hawn il-financial policies u l-monetary policies bħalissa jinkoraġġixxu lill gvernijiet fl-Ewropa li jonfqu. Alright, hemm iktar fiscal leniency, ġifieri il-politika fiskali fl-Unjoni Ewropea llum hija differenti ħafna mill-kriżi li esperjenzajna meta konna taħt il-Gvern Nazzjonalista, anzi llum l-inċentiv huwa li l-gvernijiet jonfqu. U Joseph Muscat fil-pandemija kif taħseb li kien imur? Ifimni, jena ma niddejjaq nagħmel spekulazzjoni ipotetiċi hekk għax jiena nħobb nistikja l-fatti speċi minn flok nagħmel spekulazzjoni ipotetiċi b'dak imma mill-analiż tal-karatteristiċi tiegħu. Ara, il-fatt huwa li kieku jekk tneħħi il-fattur tal-korruzzjoni minn Joseph Muscat, kien hemm management aħjar milli kien isir qabel, mhix qed ngħidlek jien jogħġobni l-management ta' Joseph Muscat, imma żgur u mhux forsi jekk neħħi l-komponent tal-korruzzjoni minn Joseph Muscat u l-gvern tiegħu, il-management fil-gvern kien isir ħafna aħjar minn kif kien isir taħt il-gvernijiet nazzjonalisti. Issa mhux qed ngħidlek illi jien jogħġobni xorta waħda ma jogħġobnix jiena. Imma kien aħjar. Kien hemm ċertu element ta' progress. U l-management issa? Le, issa għandek kriżi u fil-gvern ġifieri, u issa għandek problema wkoll għax għandek wieħed mill-iktar mandarins kapaċi fil-gvern, il-Permanent Secretary of Finances da ħajar tira, mhux ġifieri ħabba raġunijiet politiċi ta' ġifieri da wieħed mill-iktar tekniċi importanti fil-gvern u inħoss li hija diffiċli ħafna li l-gvern ħajsib alternattiva għalih. Minu dan? Alfred Camilleri, li huwa l-Permanent Secretary of Ministry of Finances, li da wieħed mill-iktar nies tekniċi fil-gvern. Okay. Da pratikament it-teżorir da tal-gvern. U nibża li eventwalment il-replacement tiegħu mhux se jkun tal-livell tiegħu. Ma dat teżorir, xwar ikollu f'affarijiet bħal vitals, electrogas. Issa le, teżorir l-irwol tiegħu huwa meta joħorġu l-flus, mhux meta ikun hemm proġetti speċifiċi. Dik ara dan huwa eżempju, tajjeb li saqsejti li tgħadi, għax di tajjeb eżempju li niċċarawha. Alfred Camilleri għala ħafna kritika ħabba dak li ġara u ħafna minnha ġusta. Għaliex fil-verità ħafna proġetti, eżempju il-proġetti ta' Konrad, dak ma jiġux taħt idejh il-Permanent Secretary of Finances, dak huwa l-Permanent Secretary tiegħu. Ma x'inhu huwa għandu? Il-Permanent Secretary xogħol huwa li jeżegwixxi, to execute. So he's the machinery of the government, or she is the machinery of the government. Ma Permanent Secretary maġġoranza tagħha mirġiel, allura subkonxjament ngħid hi. Għalkemm issa għandna Permanent Secretaries nisa wkoll. Imma il-Permanent Secretary huwa il-magna tal-gvern. Imma inti tgħid li xogħlu jeżegwixxi biss? Allora x'inhu l-valur ta' Alfred Camilleri jekk dak li qed jagħmel Issa, Alfred kien speċjalment tipponta li jew mhux pont. Titkellem dwar daw ir-robot bureaucrats, biex Alfred Camilleri robot bureaucrat li qed faħru. Eżatt, issa jiena fil-ktieb tiegħi nagħmel differenza mill-esperjenza tiegħi wkoll naħdem fil-burokrazija bejn ir-robot bureaucrats u l-Stanislav bureaucrats. Issa, robot bureaucrat huwa xi ħadd. U dija hekk fejn tidħol il-banalità tal-ħażen u jekk tippermetti li nagħmel din it-tweġiba fit-tul, nieħu gost nagħmilha għax jiena rajt il-podcast ta' Robert Musumeci u vera indannat ġifieri bil-fatt li da jista' jgħid ċertu affarijiet u fil-politika huma aċċettabbli. Għax inti għandek żewġ tip ta' burokrats, għandek ir-robot burokrat illi jaħdem skont il-proċedura u għandek l-Stanislav burokrat. Issa, ir-robot burokrat x'jagħmel? Ir-robot burokrat jimxi mal-proċedura. Issa, jekk ir-robot jimxi mal-proċedura, ġifieri da kull ma jagħmel ir-robot burokrat imur ix-xogħol, għandu proċedura u jimxi magħha. Teoretikament, l-irwol ta' dan ir-robot burokrat jista' jiġi replaced minn programm Artificial Intelligence Algorithm. Ġifieri, pratikament il-burokrazija tista' tiġi algoritmized. Mekkanizzata. Issa, mill-esperjenza tiegħi di esperjenzajta jien ukoll. Jiena naħseb illi il-maġġoranza tax-xogħol burokratiku amministrattiv li jsir fil-Gvern ta' Malta
jista' jiġi mekkanizzat. Ġifieri inti tista' tnaqqas il-head count b'mod radikali u literalment you automate most of the bureaucratic procedures. U jsiru iktar effiċjenti? U jsiru ħafna iktar effiċjenti. Issa, mela allura għala għandna bżonn bureaucrats. Tgħidli jekk il-burokrazija tista' tiġi automated. Mela għala għandna bżonn il-bureaucrats. Mela, il-bureaucrats għandna bżonnhom. Dak hemm leġenda u jiena nġiba fil-ktieb. Ta' Stanislav li kien il-first responder fuq il-tracking radar system ta' nuclear missiles tal-Unjoni Sovjetika. U da xogħlu kien illi jinforma s-superjuri tiegħu meta s-sistema tiegħu kienet tallerta li hemm nuclear attack. Sewwa? Issa, da hemm din leġenda li da kellu s-signal mis-sistema li kienet jiġri nuclear attack mill-United States u da skont il-protokoll kellu jinforma s-superjuri tiegħu illi issa. Il-leġenda li da għal isma s-sistema hija malfunctioning. Il-signal huwa żbaljat u jiena mhux se nimxi mal-protokoll u ninforma s-superjuri li hemm nuclear attack u l-leġenda li averted nuclear catastrophe. This is just a legend. Imma l-metafora illi inti burokrat għandek bżonnu għaliex għandek bżonn li xi ħadd li jgħid le. U li jgħid le kemm għal proċeduri innifisom u kemm għal ħafna request li l-burokrat ħajrċievi li ħafna minn dan request jistgħu jkunu wkoll legali u permessibbli skont ċertu proċeduri. Xejn ngħid eżempju. Ħantik eżempju prattiku ta' Stanislav burokrat u ta' robot burokrat. U ħantik eżempju prattiku. Meta kellhom jiġu biex jiffirmaw il-kuntratt tal-Electrogas, daw ridu bank garantida u prattikament, daw ridu li l-gvern jidħol għal-riskju. Issa, Alfred Camilleri ma setax jgħidilhom le, speċi il-gvern ma setax jgħidu le, imma Alfred x'għamel, Alfred uża d-diskrezzjoni tiegħu. U qallhom isma' jien nista' ma niffirmalkomx il-bank garantija, il-bank garanti jista' jiffirmaħħa biss it-teżorier tal-gvern. Mela u qallhom jekk tridu niffirmalkom il-bank garanti, jien niffirmakilkom bil-kondizzjoni biss illi jekk il-bank garanti tiġi effettiva, il-gvern jieħu over il-proġett kollu. U da ġelhom literalment insomma tas-sokar kienu hawnhekk hawn Malta biex jiffirmaw ġelhom jidumu xi 3 ġimgħat oħra biex jerġgħu jirranġaw il-kuntratt u da uża il-pożizzjoni l-influwenza tiegħu biex għall-inqas fil-limiti tiegħu jiddefendi l-interessi tal-gvern u tal-fondi pubbliċi. Ovvjament hu ma setax jivvitowja il-proġett tal-Electrogas għaliex m'għandux dak il-poter politiku, imma fejn seta' da qal le. Da huwa eżempju ta' Stanislav burokrat. U aċċettaw kienu? Hija mela lek bil-fors kellhom jaċċettaw, ġifieri għax jekk it-teżorier tal-gvern qed jagħmellek talba bħal di tkun indiċenti ħafna, diġà il-kuntratt kien indiċenti minnu nnifsu teknikament. Imma again il-Ministry of Finance għax irid ikun il-Ministry of Energy fl-aħħar mill-aħħar l-specialization tiegħu u għalhekk Alfred Camilleri jieħu ħafna flek li mhux ħaqqu għaliex intrid tara l-Permanent Secretary tal-Ministry of Energy ta' dak iż-żmien li kienet jieħu ħsieb kollox u suppost u jkollu l-specialization u responsabilità li jara li l-politiċi mhumiex qed jappużaw bil-mekkaniżmu tal-gvern biex jagħmlu kuntratt korrott, imma ovvjament daw il-Permanent Secretaries ta' Konrad Mizzi da GI u da he went along with it because robot bureaucrat u hemm mbagħad tidħol il-banality of evil. U l-banality of evil dak l-argument li jiena qed nagħmel xogħli, jiena I have a family, I have kids to raise, u jiena mmur ix-xogħol, immur id-dar and that's my job and that's it. Da jiġi xorta ta' amoral feminism? Da, le, jiena amoral feminism it-terminu għandi ċertu problemi. Sempliċement ġiet nkun naf, alright. Jiena nsejjaħlu l-banalità tal-ħażen li għamlet isej fuq u tajba ħafna Hannah Arendt. Li huwa l-istess tip ta' ħażen li ġi Robert Mużumeċi fuq il-programm tiegħek u da Alla jbierek issa lecturer l-università. Da Alla jbierek ara naqa' ġifieri il-livell ta' technocrats u l-livell ta' pseudo-intellettuali li għandna aħna fil-pajjiż li da letteralment ġi fil-programm tiegħek u da
jevoka t-teorija tal-banalità tal-ħażen billi jgħidlek isma' jekk il-maġġoranza tan-nies jivvutaw hekk jew il-maġġoranza tan-nies jaħsbu hekk, m'hemm xejn x'tagħmel trid taċċetta u tbaxxi rasek speċi għal dik id-deċiżjoni. Ġifieri letteralment qed jgħidlek isma' għax inti saqsejtu allura Hitler kellu raġun u n-nies kellhom raġun jivvutaw il-Hitler, għalli ma nafx jiena beda speċi jaħrab minna ġifieri ma kienx jaf jgħidlek le. U żguru jien nista' nirrispondilek b'mod ċar mistoqsija bħal dik, anke jekk 100,000 miljun ruħ jgħidu xi ħaġa tkun ħażina xorta hija tibqa' ħażina. Positive Vibrations nimmexxija mill-ħabib tiegħi Jon Paul li nafu żmien il-Jon Paul, esperjenza unika fid-dinja tat-tattoos, kwalità hija għolja, l-indafa u l-inġena hija immakkulata u Jon Paul joffri wkoll courses fit-tattooing. Positive Vibrations, Jon Paul insellilek minn hawn. Ġifieri d-demokrazija, ġifieri aħna għandna din l-illużjoni forsi, u mhux forsi di hija l-illużjoni popolista. Li anka daħħala wkoll ħafna muskat li sfrutta ħafna. Li jisma' jekk il-maġġoranza tajt hekk, irrispettivament xi jiġri tajjeb għax il-maġġoranza hekk qed tajt u dik hija l-banalità tal-ħażen. L-istess banalità tal-ħażen li inti tmur għax-xogħol u tajt isma' ħi mhux qed nagħmel xogħli bħalma kienet Victoria Buttigieg, l-AG issa. Da mar ara naqal banalità tal-ħażen tada. Di kienet l-Attorney General, ġifri di l-irwol tagħha huwa li tiddefendi l-interessi tal-istat probabbli mhux tal-gvern biss di l-AG, l-Attorney General. Alright, ġifiri di suppost l-irwol tagħha it's much higher up in principle than government. Da Konrad mar bil-proġett tal-elettrogas. Alla firmali il-permess legali minn għandek biex da neżegwixxih jien unilaterally bħala ministru il-proġett tal-elettrogas mhux ngħaddeh mill-Parlament u di għalflu iwa u firmatulu u l-di jagħmlu ġildi. Ġifieri għalik Alfred Camilleri huwa Stanislav Alfred huwa Stanislav, li fejn jista' jgħid le. Ħaddieħor ma jgħidx le, ħaddieħor jien mhux xogħol qed nagħmel dal-Ministru hekk talabni mela ħanagħmel ilu, ħaniffirmah kielu l-permess. All right? U I can vouch for Alfred ukoll. Jiena spiċċajt sirt nafu iktar għax kont naħdem ħafna miegħu peress li kont executive tal-gvern. Alfred kien jirċievi ħafna request minn ħafna ministri. X'tib ta' burokrat kont kien jgħidulhom le. Inti x'tib ta' burokrat kont Stanislav? Kont Stanislav u kburi, u ġifieri. Jiena ma kontx, jiena eżempju, jien il-mentalità tiegħi li all right, rrid nagħmel l-affarijiet legali u b'tali mod li s-sistema jien taċċettani burokratikament. Imma jiena ma kontx nimxi mal-proċeduri burokratiċi għad litteram u fej kon nara li jinstajt nieħu deċiżjonijiet li kienu għall-interess tal-kittiba u tal-industrija li kienu kontra l-burokrazija, kon nieħu n-naħa tal-entità u tal-industrija, ma kontx nieħu in-naħa. Ġifieri da eżempju jien naf eżempju jiena kelli eżempju żewġ estremi. Eżempju jekk jien kelli bżonn kontrattur u għax għandu bżonn jarmal id-dawl jew għandi bżonn jarmal l-istens, kon nara from a purely commercial standpoint. And from a purely commercial standpoint anka minħabba l-background tiegħi. Jiena kont pjuttost aggressiv u ruthless. Darba eżempju kien hemm il-kontrattur li kien jarmal il-festival. U kien qalli jinta x'kemm nieħu gost nagħmilha l-festival għax jiena mill-festival imbagħad. Nieħu holiday mal-mara u da ħaseb li qed jagħmel xi ħaġa ta' bravura li daw l-affarijiet. Għatlu x'tagħmel inti? Għalli mela, għalli dis-sena mor Pariġi jiena x'mor tajjeb. Għatlu x'tagħmel inti holiday għal ma doffi minn fuqi. Għatlu issa ngħidlek jiġ tieħu holiday l-ostja tieħu holiday jintatlek. U gradually naqqaslu l-costs. U bdejt niskwizjah lilu. Fimt u bdejt inġelu mitini iktar valur li u l-holiday eventwalment spiċċajt ħattilu il-da ġifieri. Fimta xina l-mentalità tiegħi kien isma' daw flus tal-gvern, inti żabbab tieħu holiday mill-flus tal-gvern men. Ġibhom law ħanixxi l-kodba, fimt? Toġobni l-fatt li tapplika prinċipji li soltu jiġu applikati biss fil-privat minn nies. Ġeneralment inti li tagħmel anzi dak il-kontrattur fis-sens il-kultura li dak il-kontrattur probabbli mhux qed ngħid kulħadd jagħmilha ta'. Imma ħafna li anzi jaġevolawh biex lilhom jaraw ħelu biex imbagħad jekk jista' jgawdi xi ħaġa mal-kontrattur eventwalment igawdiha. Imma mbagħad kont nieħu l-estrem ieħor eżempju mal-artisti. Ġifieri mal-kittiba, eżempju jiena eżempju
ma konx nobdi de minimis regulations meta kon nagħmel funding l-artisti. Ma tagħmilx sens. Di situazzjoni għaddej minna Sewa, mela sewa, għal-madoffi jiena bħala executive li qed nissapporta industrija ħanoqgħod speċi nagħmel compliance ma' xeba proċeduri u regoli li jien nista' nikkontesthom legalment ukoll jekk irri fl-aħħar mill-aħħar daw. Sewwa, industriji oħrajn fl-Unjoni Ewropea qed jieħdu sussidi bil-biljuni u jiena ħanoqgħod speċi biex qed tifhimni, ġifieri executive normali suppost jgħidlek isma' jekk di mhux servini I will contest it in court. X'inhi Dak xogħol u executive fimt if this doesn't work in the interests of my company, I will contest it in court. I won't stay for it. Imma ħafna nies fil-gvern morru l-gvern ma jimmu xogħol qed nagħmel jiffirmaw imorru d-dar and that's it. Inti soċjalist bitwemmin kapitalist. Li l-affarijiet li qed tiddeskrivi huma li inti fimt li qiegħed f'suq ħieles minkejja li qed tiġġestixxi fondi pubbliċi, però inti tħallt f'dak is-suq b'mod aggressiv biex l-entità tiegħek tagħmilha li tista' dawar kważi profit minna li mbagħad terġa' tinvestih biex jew forsi ma tonfoqx daqshekk ħalli tonfoq band oħra biex fimt l-idea tal-opportunity cost, eccetera, eccetera. Kemm nixtieq hemm kważi speċa li kulħadd jidħol b'din għax naħseb il-fatt li ikun hemm daw trasgressjonijiet kollha fejn itlu finanzi mberbqa jiġu mill-fatt li dak li kunet jonfoqhom iħoss u jgħidha mhux flus tiegħi fl-aħħar mill-aħħar. Mhux hekk le dik il-mentalità u da mhux flus tiegħi u jiena xort għandi l-paga dieħla u jiġri fl-aħħar mill-aħħar u jien ma kellix dik il-mentalità, jien kelli l-mentalità li sbal daw flus li ġew mix-xogħli besa ħafna nies mit-taxxi u rnot attent bihom ħallos strament, ġifieri meta toqgħod qis eżempju għax inti jekk trid qis eżempju immaġina jien naf xi ħadd li qed jaħdem bil-minimum wage u toqgħod timmaġina kemm damu jiġbru għal madoffi taxxi biex inti jkollok dal-ammont ta' flus biex tonfoq minn dal-persuna li qed jaħdem bil-minimum wage. Trid toqgħod attent madonna b'daw il-flus ma tistax taqbad tonfoq bla doċ men. U speċi, anka jien eżempju meta it-trobbija tiegħek għalmetek ħafna lilek. Le, trobbija tiegħi wkoll hu żgura x'aħna kemm ma konniex foqra, ġifieri konna attenti hu bil-flus, ġifieri il-familja u hekk mhux tonfoq bla doċ u hekk. Anka jien eżempju jien kont insifer ħafna. Imma meta kont insifer ħafna jiena għax kont nisporta ħafna letteratura, kont salesman kif għatta letteratura, imma meta kont insifer kien ikolli dal-pressure enormi, kont ngħid all right. Eżempju sejr Xangaj, ħadd iġini 3,000 euro dal-vjaġġ, fimt? U rrid ngħid Madonna, rrid nara kif ħanoħroġ valur minna da 3,000 euro mennossja u kont dal-pressure kollu li ħalhom fuq da 3,000 euro mur Xangaj u dal-kuntratt rid niffirmah bil-forsa x'hekk ma niffirmax dal-kuntratt ħana għannejk u ħankun ħlejt 3,000 euro niġibidi. Vojta kien ikolli dal-pressures kbar jien ix-xogħol, fimt? U kont inħossni insecure ħafna x'daw il-flus ma kinux tiegħi. Fimt, u kont speċi kont niddejja hekk non fuqhom għax kont speċi nibża li speċi mhux salhom fuqhom to the maximum value li nista' eżempju. Fim kelli dejjem daw il-preokkupazzjonijiet. Ġieli provajt taħseb kemm hemm flus imberbqa mill-istat? Ija le imma nafu ovvjament. Ifimni jiena eżempju jiena mbagħad għalhekk jiena kelli support kbir minn ċertu nies bħal Alfred eżempju, fimt, għaliex għalkemm jiena ma kontx nobdi ħafna regoli banali. Eżempju aħna darba rridu lilna. Rridu jġellulna nagħmlu il-quotations u tenders għax-xiri tal-kodba. Għattilhom jien mhux noqgħod noħroġ tenders biex nixxi l-kodba, għattilhom jien il-kodba nixxihom direttament minn il-publishers. Issa daw affarijiet li pajjiżi Ewropej jagħmluhom ukoll ta' ġifieri maħna speċi għalla kull ħaġa naraw kbira Madonna li trid toħroġ tender għal ħassasik nara dettalji, il-pubblikatur Malti. Il-pubblikatur Malti. Daw tender biex nara li qed nifhem. Mela dan huwa appalt biex il-Kunsil tal-Ktieb jixxi kodba Maltin. Maltin, eżatt, mela. Jekk mhux minn il-pubblikatur minn fejn ħaġibu. Għax huma għandhom dar regoli bla sens, illi ma jafux japplikawhom, ma jafux jinterpretawhom laqab mod kreattiv, fimt? Imma jien peress li kienu jafu ma konx korrott, kienu jafdawni. Allura kienu jgħidu isma' l-alternattiva nistgħu nafdaw ħalla volja hija tipo mhux jimxi ma' ċertu regoli daqshekk stretti li suppost, imma ħadd ieħor imbagħad, fimt?
ħaddieħor mhux hekk jagħmel, ħaddieħor ma jimxiex mar-regoli biex jabbuża mbagħad. Jien kont il-kontra jiena u għalhekk ċertu mbagħad nista' integrità kienu jafdawni wkoll jien fimt għax kienu jafu li mhux se naħxi fil-flus. Imma xorta kien hemm nies qed jaħxu mill-flus. Le, ħaxi kbir ġifieri anke sallum il-ġurnata ħarġet l-aħbar il-bieraħ li dak wellew biċċa showroom għal 31 miljun euro f'15-il sena jien kont nixxi għal madof 30 bħala kieku dik ix-showroom wellew għal ara l-korruzzjoni u d-berbiq tal-flus b'mod sfaċċat u vera b'mod arroganti u vera kisa ħostja u ġifieri isna ġajna konna fi żmien Gonzi u għaru issa. Gonzi u għar taħseb li l-atmosfera tal-korruzzjoni hija qar minn żmien Gonzi? Le, ħafna għaru għax l-impunità żdiedet. Issa nittamaw li l-pulizija dil-ħaġa jbidluha u ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk qed nistennew mill-pulizija li jibdew iresqu n-nies il-qorti. Hemm ħafna nies fil-gvern li għadhom fil-gvern li daw qed jixxalaw fil-flus u jagħmlu li jridu bil-flus. Il-każ milux riċenti mill-MTA daw. Joħorġu li huma n-nies ta' Konrad li għadhom l-MTA daw n-nies ta' Konrad joħorġu l-flus mill-MTA għall-events tal-kumpaniji tagħhom milux kienu sa jmorru xi ġimagħtejn il-Fenicia holiday bil-flus tal-gvern għadha offrit tal-imġienen u ġifieri u għadhom għaddejjin jisu xejn mhu xejn da. Fimt u nies bħali li aħna fil-partit aħna konna niġġieldu ma' Robert orrajt sakemm bqajtem jien kont niġġieled ma' Robert fuq dan l-affarijiet sa fl-aħħar mill-aħħar nies bħali tkeċċew mhux dan nies u ġifieri dak l-istati il-Partit Laburista kif sta jkun hemm rekonċiljazzjoni bejnietna u mhux se jkun hemm żgur fil-żmien li ġej. Ġifieri tagħtek meta sembri rekonċiljazzjoni saket tgħid li tixtieq li b'xi mod inti terġa' ssibruħek fil-Partit Laburista. Jiena laburistu, mela jiena l-prinċipji nbiddilhom għal madoffi bħal ħaddieħor, jiena qatt ma biddilt il-prinċipji tiegħi. Jiena nemmen fil-ideoloġija soċjalista minħabba l-istorja tagħha, minħabba dak li ġara fl-istorja, minħabba bħala bniedem storiku ma tħoss li ċertu affarijiet, ċertu ideoloġiji għandhom post f'kuntest storiku u forsi mhux fieħor, fis-sens li jiena naħseb li s-soċjaliżmu tagħna affarijiet li kienu fundamentali, ġifieri mingħajrhom ma konniex nagħmlu l-progress li għamilna, l-edukazzjoni min-naħa tal-Istat, is-saħħa min-naħa tal-Istat, il-vot tan-nisa. U daw ġraw f'mument spiex ta' meta ma kien hawn xejn. Sewa, u jiena nħoss li s-soċjaliżmu qisu ngħidulu is-safety net tas-soċjetà, inti sejħela l-insurance policy. Issa dak il-kuntratt soċjali għalija sar. Ma nistax nimmaġna l-gvern anke jekk ikun għandna l-gvern nazzist ħajjiġi u jgħid ħanneħħu is-saħħa b'xejn għax jitlef l-elezzjoni l-għada sewwa. Issa li n-nies ġata din is-safety net sar. Xorta taħseb li fil-kuntest modern għandna nħarsu lej is-soċjaliżmu purament biex jitina soluzzjonijiet f'dinja moderna jew inti tara s-soċjaliżmu bħala forsi parti mis-soluzzjoni. Alright, ma hekk jisna issa ħanaqbżu mill-politika Maltija fuq lecture filosofika fuq is-soċjaliżmu. Nippruvaw, but Alright, ħanagħmilha fil-qosor kemm jista' jkun. Alright? Mela. Ħanara kif nara jiena d-dinja wkoll. Alright? Mela, bażikament għal-Malta, tieni għal-Malta. Ara, illum il-ġurnata f'Malta il-problemi li għandna mhumiex ta' natura ta' xelluk jew lemin. Illum f'Malta tant għandna problemi serji. Illi mhijiex kwistjoni ta' ideoloġija politika, jien inħossni stramp ħafna li qatt ma ltqajt miegħu ta' ġifieri, imma jien inħossni ħabib ta' Matthew Caruana Galizja għaliex qisna qed ngħidu l-istess affarijiet u qisna qed naqblu fuq l-istess affarijiet u qisna qed indoqqu l-istess diskassa jiena dal-bniedem qatt ma ltqajt miegħu jiena f'ħajti. Imma di assurda l-ħaġa speċi għax aħna politikament differenti ħafna. Allura kif spiċċajna naqblu? Ifri il-fatt li jien qed naqbel ma' Matthew Caruana Galizja sinjal li hawn problema serja fil-pajjiż, fimt? Ġifieri qed niġġieldu fuq affarijiet bażiċi li jmorru lil hinn minn xelluk u lemin hawn.
qed niġġieldu għal diċenza, affarijiet normali, li sempliċement il-gvern ma jkunx korrott, ma jkunx hemm politiċi korrotti fil-gvern. Qed niġġieldu għal affarijiet vera bażiċi hawn. Ma għax inti Malti mhux laburist. Ovvjament jiena l-Malta nħobba ġifieri, jiena ħossni Malti u mal-fatt li jiena laburist ukoll għax inħobb il-Malta wkoll ġifieri. Ma tista' tkun nazzjonalist tħobb il-Malta tkun Malejdi u tħobb il-Malta tista' tkun apolitiku tħobb il-Malta. Ma ġifieri inti qed tgħid li qed nipprova nartikola dak li qed nipproċessa. Ma inti qed tgħidli li inti laburist, però l-ewwel u qabel ukoll ma qas jinteressak bħalissa kważi mill-laburiżmu għax l-affarijiet li l-iktar qed jokkupaw lek l-attenzjoni u l-inkwiet tiegħek huma l-istess għal dawk li qed jinkwitaw nies li suppost politikament fuq l-ispettru ideoloġiku tal-lemin u xelluk huma in-naħa l-oħra tal-ispettru. Sewwet tajt. Okej, ġifieri aħna qed naqblu li bħalissa qed nitħattu fuq kważi valuri u diċenza. Eżatt. Biktar minn ideoloġija politika. Issa, tixtieq tespandi fuq hekk, jew tixtieq naqbdu fuq. Le, għax inti saqsejtni fuq is-soċjaliżmu wkoll, issa imma s-soċjaliżmu wieħed irid jarah mill-lat fundamentali tiegħu, illi l-ewwel ħaġa id-dinja x'inhi u s-soċjetà. Is-soċjetà aħna aħna speċi annimali ċivilizzati. Sewwa, issa, x'inhi l-ħajja? L-ħajja tagħna hija kompetizzjoni għal riżorsi. Sewwa aħna l-irġiel eżempju nikkompetu bejnietna għar-riżorsi u għan-nisa. Sewwa, issa peress li ngħixu f'ċivilizzazzjoni, din nagħmluha b'mod ċivilizzat, b'mod legali, b'mod paċifiku. Sewwa, issa tul l-istorja inħolqu klassijiet differenti. Inħolqu klassijiet differenti u tul l-istorja il-ġlieda r-riżorsi kienet ukoll strutturata b'mod kollettiv fi klassijiet differenti għaliex il-klassijiet kellhom interessi komuni tagħhom. Il-membri tagħhom tal-klassi jkollhom interessi komuni. Ġifieri l-istorja hija bażikament ġlieda bejn il-klassijiet ta' riżorsi. Alright? Issa, din il-ġlieda riżorsi hija teżisti llum. Alright? Ovvjament nagħmluha b'mod paċifiku, suppost, u iktar b'mod paċifiku, iktar kemm jgħaddi żmien għax qabel konna imperjalisti u konna noqtlu l-xulxin, iktar kemm jgħaddi żmien iktar nagħmluha b'mod paċifiku, suppost. Alright? Issa, is-soċjaliżmu huwa dak il-politika li isu jħares lejn il-klassi l-baxxa u jara s-suċċessi politiċi tagħha. U s-soċjaliżmu dak li jagħmel li jindirizza l-klassi baxxa u jara l-klassi l-baxxa temanċipa ruħha. Alright? U ssir iktar materjalment sinjura, iktar intellettwalment sinjura u hekk tiżviluppa ċivilizzazzjoni. Karl Marx kieku llum il-ġurnata ikun kuntent ħafna avvanzi kbar illi saru f'dawn l-aħħar 100 sena. Ġifieri mit-tieni gwerra dinjija sal-lum aħna għaddejna minn proċess ta' an exponential economic growth and exponential redistribution of wealth fejn rajna l-faqar jonqos b'mod drastiku ħafna, rajna social mobility enormi ta' klassijiet soċjali ta' working class li jisiru iktar sinjuri, ta' faxxi ta' nies ħaħ fil-faqar li joħorġu mill-faqar mhux biss fl-Ewropa u fil-West, fiċ-Ċina, fl-Asja, issa ġejja l-Afrika u South America, issa they're emerging as well. Ġifieri aħna mit-tieni gwerra dinjija law permezz ta' politika soċjalista u gvernijiet soċjalisti li kienu telaw fil-gvern, partiti soċjalisti li telaw fil-gvern wara t-tieni gwerra dinjija, rajna dan il-ġid soċjali kollu. Ma mhux is-soċjaliżmu mela, ftit punti li xtaqt nirribatti. L-għonet ma naħsibx li hija ma naħsibx li l-istorja, ovvjament hawnhekk tal-imli inta, hija unikament taqtija bejn il-klassijiet. Jiġifieri naħseb l-għonet kien hemm anke nies fil-klassi tagħhom stess jitqatlu bejniethom għar-riżorsi biex ikun forsi subdivision u l-idea ta' clans u gangs u eċetera eċetera. Naħseb li jkun hemm ukoll kultant alleanzi minn nies ta' saffi differenti tas soċjetà fej jiena forsi parti mill-klassi tal-ħaddiem imma xi ras kbira mill-ilas li jekk jiena mmur kontra l-klassi tal-ħaddiem u nisvijhom mela li ħajpremjani speċa tradimenti kien hemm u apparti minn hekk
li minkejja li illum il-ġurnata għada għaddejja din it-taqtija għal-resorsi, ġifiri jiena per eżempju fid-dinja tal-medja, il-resorsi huma reklami għall-argument. Ovvjament jiena rrid aggressivament noħroġ hemm barra nbih ir-reklami, però hemm iktar f'ħajti mir-resorsi, ġifiri hemm il-fatt li nħares li naf ġimgħa ilu mort il-Louvre. Għamilt sieghat niskant, I was in awe li dak il-ħin ma kellux xejn taqsam ma' r-resorsi, jew li nistembaħ fil-ħodu, nsib it-tifla ħdejja titbissem u tajli nħobbok pa. Hemm ċertu maġija li l-ħajja, jien naħseb li. Ngħid li l-ħajja sabi biex ma rridx impenġi l-ħajja bħala taqtija ġifieri. Eżatt, u naħseb li importanti li. L-ħajja jiena għalija l-ħajja sabiħa ħafna ġifieri, u tanti sabiħa l-ħajja ġifieri li ġifieri anke nies foqra li għaddejjin minn problemi kbar jissorprendu għax minkejja tbatija li jkunu għaddejjin fiha xorta għandhom ir-rida li jibqgħu jgħixu ġifieri li jiena timpressjonani ħafna u nħossni privileġġjat ħafna eżempju l-fatt li jiena eżempju minix għami jew eżempju li minix trux u jiena eżempju nammira r-rida ta' nies bħal daw li jħobbu l-ħajja ġifieri ħafna ġifieri. Li xtaqt forsi nikkonkludi bih forsi biex nispjega l-fejn jiena ftit xettiku mill-fatt li s-soċjaliżmu għalmelu kif nifhmu jien għadu purament l-ideoloġija tal-għażla tiegħi bħalma taf jien kont soċjalist. Jien naħseb li s-soċjaliżmu tefa' l-pedament simili ħafna għal ġerarkija ta' Maslow sewwa, mela inti fil-qiegħ tal-ħajja tal-individwu għandek in-neċessitajiet li jiena nipprokrea, li jiena niekol, jiena meta kont broke, spiegajt li kolla Son Cowboy kont bankrupt, kien l-ar moment ta' ħajti fejn jiena kontemplajt is-suwiċidju. Għax tkun verament fil-qiegħ li kollu beżan li u naħseb hemm ħwejjeġ evoluzzjonali. Spiċċa bla riżorsi. Kera ħafna. Nisa ma jirrispettawk, xabba fek ukoll. U t-tfal tiegħi. Għal-raġel diffiċli ħafna. Għal-raġel diffiċli ħafna. Issa, la darba jiena l-ħaqt l-ewwel saf ta' Maslow llum il-ġurnata għandi paga diċenzi u l-istan rabit tfal. Minn hemmhekk jiena nibda nevolvi, nibda fittex iktar rubija inti ma' bej il-ħbieb, ikolli iktar ħin biex jinnaf noħroġ mal-mara u naqbdilha idea u nirromantiċizzaw ħajjitna biex mbagħad minn hemm u dejjem tigradwa. Issa jiena nħoss li bħalma l-istorja ta' Ħajti fl-istorja ta' Ħajti jiena dan l-ewwel pass dejtu li m'għandix il-problema tar-riżorsi u naħseb sa ċertu punt f'pajjiżna dejni, ġifieri li jiena jekk inkun marit, mhux se jħalluni fit-triq, jiena jekk nitwielet mingħajr solt, mhux ħajħalluni ignorant. Issa li dawk il-ħtiġijiet soċjalisti nerġanet importanti li huma s-sisien tas-soċjetà fil-verità li mingħajrhom ikun hemm kollha totali. Issa li qdejnihom daw, xorta taħseb li s-soċjaliżmu huwa it-tweġiba jew hemm politika oħra li tista' issa sservi bħala s-saf li jmiss biex isir aktar progress. Jiena nemmen ħafna fis-seta fl-aġenzija tal-individwu. Sewwa li bniedem mbagħad la darba s-soċjetà tagħtu ħafna. It's time to pull up your fucking socks and go out there and make something of yourself. Meta tajt wieħed huwa soċjalist hija mod ta' kif tara l-politika u l-perspettiva. Mhijiex ħaġa li inti temmen f'xi manifesta punti u temmen daw bil-fors. Il-ħaġa hija relattiva, varjabbli skont l-istorja, skont il-prinċipju fundamentali ta' soċjalist huwa li dejjem jara li jara l-interess tal-batut fis-soċjetà. Illi il-batut ma ġi sfruttat ukoll, ġifieri affarijiet bażiċi ħafna li anke affarijiet Kristjani wkoll. Issa, jiena naqbel ma' suq ħieles, ġifieri naqbel ma' meritokrazija, naqbel li tista' ssir sinjur jekk inti tajjeb u tikkompeti u ssir sinjur u tagħmel flus mela għal hemm. Jiena nħobbhom il-flus ukoll ġifieri qatt ma ddejjaqt ngħid illi jew fimt mhijiex xi ħaġa ħażina li tkun tħobb il-flus. L-importanti li ma tagħmilx kollox għall-flus imbagħad għax jekk tkun persuna li tagħmel kollox għall-flus tista' tagħmel il-ħażin. Ma dik storja oħra. Issa. Ejja nagħtu naqa' kuntest x'qed jiġri llum bħala soċjalist eżempju. Kif wieħed jara d-dinja llum? Jekk inti soċjalist u tara l-perspettiva tiegħek bħala soċjalist lid-dinja, kif ħatara d-dinja?
Jiena bħala soċjalist id-dinja nara b'dan mod illum. Illi il-policies ekonomiċi u monetarji preżenti, kemm il-gvernijiet u kemm il-Central Banks, European Central Bank, il-Federal Reserve u l-gvernijiet tagħna, l-Unjoni Ewropea, kulħadd tidoq l-istess diska bażikament, monetarjament, fiskalment u ekonomikament. U d-diska hi? Id-diska hi fejn aħna qed insostnu id-dejn u l-infiq tal-gvernijiet tagħna bil-quantitative easing u bil-proviżjonijiet ta' likwidità tas-Central Banks lil banek lokali. U ir-riżultat jew parti mir-riżultat ta' din il-policy huwa illi min għandu l-assets qed isir iktar sinjur b'mod exponential u min jiddependi mill-paga qed jibqa' l-istess. Issa jiena nara li qed jiġri f'dil ħaġa li qed ikun hawn mela, minn wara t-tieni gwerra dinjija sa 2008 kellna the great leap forward. Ħafna kapitaliżmu ma kellna ħafna soċjaliżmu wkoll. U kellna ħafna social justice, u kellna ħafna social mobility, kellna ħafna foqra li ħarġu mill-faqar. It was an incredible period of time economically minn wara t-tieni gwerra dinjija 2008. Minn 2008 bdew jiġru affarijiet li bdew ibidlu radikalment it-tessut finanzjarju monetarju minn wara l-kriżi ta' 2008. Fil-fatt, l-ewwel reaction tal-gvernijiet f'2008 kienu li salvaw il-banek u il-poplu mar f'austerità. Issa, waqt il-coronavirus, il-policy nbidlet u minflok insalvaw il-banek biss, we introduce a policy of free liquidity and free money fej bażikament inti l-gvernijiet għandhom inqas fiscal restraints u jistgħu jiddejnu iktar, il-banek jistgħu jiselfu iktar u l-banek għandhom iktar likwidità. Issa min qiegħed fis-sistema finanzjarja di jista' jigwadanja minnha għax jista' jixxi iktar assets. U daw eventwalment qed jixxu ħafna iktar assets. Konsegwenza li min ma jistax jaffordja l-assets qed ikollu inqas aċċess għalihom. Issa il-periklu li inti f'10 snin jekk dal-proċess ikompli, min jiddependi mill-paga ħajkun fakt. Għax inti f'10 snin jekk inti l-assets, ġifieri proprjetà, riżorsi naturali, kollox anke assets intangibbli bħal stocks u crypto, bħalissa qed jiġu accumulated minn grupp żgħar ta' nies, 10 snin oħra ħajkollok ħafna inqas assets available. Issa dak ifisser illi n-nies li għad jiġu għada u l-ġenituri m'għandhomx assets, daw ħajkunu iktar fakt. Issa aħna di nistgħu nesperjenzawha b'mod mikro ħafna f'Malta u b'mod limitat ukoll, imma bil-karatteristiċi tagħna li aħna qegħdin ngħixu fi żmien fejn il-ġenerazzjonijiet il-ġodda dejjem qed ikollhom inqas aċċess għas-suq tal-proprjetà. Issa Malta di qed tiġri b'mod ikbar għax aħna ma tantx għandna art, imma di qed tiġri wkoll f'pajjiżi barranin b'karatteristiċi differenti. U jiena bħala soċjalist dal-periklu nara li bħalissa il-politika ekonomiċi, il-politiċi ekonomiċi u fiskali li qed jiġu prodotti ħajħolqu klassi ta' nies sinjuri u benestanti. U ħajħolqu mbagħad klassi sħiħa oħra ta' prattikament mill-inqas terz tal-popolazzjonijiet li daw bażikament mhux se jkollhom xejn u mhux se jkollhom l-opportunità li jkollhom xejn laqqas. Għax inti mbagħad jekk imbagħad l-assets ħajkunu tant jiswew flus, mhux se jkollok social mobility. Social mobility eżempju fin-1970s u 1980s f'Malta kellna għaliex il-pagi kienu tajbin u l-proprjetà kienet relativament irħisa. Jekk inti l-pagi mhumiex tajbin, il-proprjetà qiegħda out of reach, inti mhux se jkollok social mobility, la tista' tagħmel familji, la tista' tagħmel tfal, għax inti biex tagħmel tfal għandek bżonn financial security wkoll. Ġifieri inti bħala soċjalist, is-soċjaliżmu f'dal punt u se nifhmek u naħseb qed tagħmel punt tajjeb. Ġifieri inti bħala soċjalist qed tgħid li xogħol is-soċjaliżmu bħalissa huwa li jżomm ir-riedni fuq dal-momentum eżaġerat li qabdet it-teddida għal faqar relattiv. Eżatt, ekku. Li jidher li fl-aħħar stħarriġ da kiber f'Malta. F'Malta tikber da u kiber taħt Partit Laburista. Eżatt. Allura x'jgħidlek li il-fatt li konna taħt gvern soċjalist u dan il-faqar relattiv li l-iktar inti qed tinkwieta dwaru huwa l-ikbar li qatt kien
Almenu fis-snin reċenti. Fis-snin reċenti, ovvjament fis-60s konna ħafna. Mhux hekk. Fehmtu Robert ta' Purcinelli u qal il-kriżi tal-korona kienet l-ikbar kriżi ekonomika f'pajjiżna, da ġifieri qasjaf minn xi ġaddejna, da ġifieri. Da minn għalih li Imma il-fatt li din il-ħaġa li tinkwitak hija waħda mill-iktar affarijiet li kibret taħt amministrazzjoni laburista. Il-fatt li anka fl-istatut tal-Partit Laburista huwa kważi ir-raġuni għal xiex jeżisti il-Partit Laburista biex jissalvagwardja il-makus. La darba spiċċajna f'sitwazzjoni fej taħt is-soċjaliżmu il-faqar relattiv kiber. X'tagħmel minna l-affari? Il-gvern ta' Muscat ma kienx assolutament soċjalist, perswas li inti l-ewwel wieħed li ħadd tirrifjuta dik l-idea fis-sens li inti soċjalist kont fieħem ħafna nies bħalek, ġifier soċjaliżmu hemmhekk qiegħed fil-partit. Għalfejn spiċċajna taħt tawal mistoqsija ma fimtni. Il-tweġiba mhix daqshekk komplikata ta' laqqas. Ara taħt Alfred Sant bid-difetti kollha tiegħu Alfred Sant u bid-difett ovvjament li m'għamil suċċess politiku li huwa ovvjament kruċjali. Alfred Sant kien jieħu arm's length mill-kontratturi l-kbar. Għaliex waħda mill-ikbar kritika ta' Alfred Sant lejn il-Partit Nazzjonista kien li l-Partit Nazzjonista tiġi sussidjat mill-kontratturi tal-industrija tal-kostruzzjoni. U għalhekk Alfred Sant kien jieħu an arm's length minn din l-industrija, mhux qed ngħid li ma kienx hemm kontratturi laburisti li kienu jagħtu donations kien hemm. Imma ma kienx it-tip ta' relazzjoni li kellhom in-nazzjonisti ma' żaren li qed jituħu l-kuntratti da u qed jirranġa magħhom fuq id-dar ċentrali u dawn l-affarijiet kollha, alright, u anzi taħu l-power station ukoll dawk insomma tifhimni. Ġifieri Alfred Sant jgħid issa, Muscat x'għamel? Muscat dik il-politika abbandonat he opened the floodgates ġifieri. U da kien jgħidilhom insomma jew għandi għajnu l-partitu jien nipprova nirranġalkom. Issa, il-politika ta' Muscat di kienet implementata b'dal mod għaliex da il-MEPA naqsila il-regulatory powers tagħha, naqqas il-regulation, fetaħ il-permessi, tefal xi ħadd bħal Mużumeċi li da kellu self-interest li jagħmel il-flus mill-policy stess li qed jikteb u da ħalla kulħadd jagħmel li jrid, kulħadd jibni bla doċ, dalla jbierek da wara li fottejna l-Malta bil-bini bla doċ, tmur tala l-pastazata ta' appartimenti li jimbnew as insulation ma jagħmluhom jaħasra u mbagħad il-prezzijiet daw il-kopji imsiken qogħdu jagħmlu ħajjithom jaħdmu biex iħallsu għal dan l-imbarazz. Ġifieri ara aħna fejn spiċċajna fi stat pajjiż fejn il-housing stock tagħna huwa ħażin. Mela sewwa il-housing stock tagħna huwa ħażin. Overpriced u mhux aċċessibbli għal ħafna nies fil-workforce. Ġifri dan ir-riżultat tal-policies ta' Mużumeċi u ta' Joseph Muscat meta ħalla kulħadd jagħmel li jrid bil-bini u bil-permessi. U għalik dawn mhumiex affarijiet soċjalisti. Żgur li le, u mhux talli hekk, talli aħna għandna dil-problema li semmejt inti tal-faqar qed jiżdied. U tan-nies li qed ikollhom inqas possibilità li jkollhom aċċess għall property market. U minn fuq x'nagħmlu? Nissussidjaw il-kontratturi li qed jissussidjaw il-partiti politiċi, li qed jissussidjaw il-Partit Laburista. Il-kontratturi kif nissussidjawhom? Il-kontratturi bonanza ta' flus tom Robert Tabela b'diversi miżuri. Tom il-flus biex jixxu l-makkinarju iktar eco-friendly, tom l-inċentivi fuq taxxi, fuq anka l-iktar waħda riċenti il-maħfra fuq it-tax arrears tagħhom, ġifri konstantament jissussidja l-industrija tal-kostruzzjoni. Minkejja l-fatt li l-industrija tal-kostruzzjoni tagħmel biss 5% tal-ekonomija Maltija u għalem dak l-attenzjoni kollu fuq l-industrija tal-kostruzzjoni għax dawn huma n-nies li jiffondjaw il-partiti politiċi prattikament. Issa inti bħala soċjalist u kont qed tara din il-politika li inti evidentament ma tħaddanx nasab qatt ma ħaddanta, però kont qed tara l-Partit Soċjalista jipperpetwa din ix-xorta ta' politika. X'azzjonijiet ħadd? Għax dawn huma affarijiet fundamentali, speċa inti bħala bniedem storiku tifhem li da tip ta' politika ħatkabbar il-faqar relattiv. Żgur. Ara, dak iż-żmien f'2017 u l-problema għadha hekk missa aggravat il-ħaġa ħafna l-problema. L-aspett tal-housing kien
ir-regular tree aspect li da l-bini bla doċ. Alright? U tu li aħna isma' jekk aħna il-gvern irid jagħmel il-flus billi jippermetti din l-industrija tagħmel li trid. Għaliex ifhimni l-industrija marret aħjar jekk inti tnaqsilha regulations, alright, ovvjament l-industrija tmur aħjar tibni iktar eċetera. Għall-inqas irridu nibnu l-affordable housing, mhux is-social housing, l-affordable housing. Dak kien hemm l-Sloopy li kienet jaħdem fuq l-idea tal-affordable housing u l-Sloopy kellu dejat. Snoopy x'ismu propjament? Joseph Bartolo. U x'ilhu għandu da. Sloopy miet illum, miet milux. Sloopy hekk soċjalist antik fil-Labor, insomma. Imma x'kien jagħmel? Kien parti ma' magda tal-partit tal-gvern? Da kien konsulent mal-Ministry of Housing. U da kellu proġett biex jintroduċi l-affordable housing. U di kienet xi ħaġa li ħafna nies bħali fil-Partit Laburista jiena eżempju semmejta wkoll il-kwistjoni tal-housing fil-konferenza ġenerali kont. Kienet xi ħaġa importanti għalli mhux għal kulħadd għax ħafna nies mill-ġdid nies bħal mużimeċi u hekk daw qegħdin just to make money for themselves. Fimt? Ġifieri imma aħna konna kun hemm l-affordable housing u kien hemm l-Sloopy li kellu ħafna proposti u proġetti teknikament li jagħmlu sens, li jidħol in-National Development Bank li jagħmlu proġetti kbar. Eventwalment they cut down his projects to size. U il-proġetti li ħabbru mhumiex il-proġetti tiegħu, il-proġetti oriġinali tiegħu kienu ħafna akbar. Imma ħareġ il-proġett tal-Vgura li ħajamluh il-proġett tal-Vgura, imma oriġinarjament aħna ridna affarijiet fuq skala kbira. Għaliex il-problema tal-housing hija problema wkoll eżistenzjali. U il-problema tal-housing ukoll tista' tissolva bil-high rises b'mod intelligenti. Ġifieri, eżempju, il-White Rocks seta' jsir villaġġ popolari eżempju, u inti tista' żomm kemm klijenti tal-proprjetà ta' ammontoli ta' flus u kemm ta' min ma jaffordjax eżempju jixxi proprjetà expensive. Għax inti għandek eżempju bliet kbar, eżempju bliet kbar, għandek sistemi fejn high rise ikollu fih appartamenti li jkunu affordable taħt. Ġifieri l-ewwel appartamenti jkunu appartamenti affordable. U mbagħad iktar kemm titla' fuq fil-high rise iktar jkunu expensive l-appartamenti. Allura inti għandek klassi differenti ta' nies li qed jgħixu fl-istess area. Allura inti m'għandekx problema fejn ħassib il-waiters u għax inti għandek kulħadd jgħix fl-istess area. U għandek is-servizzi pubbliċi kollha huma aċċessibbli b'mod l-istess għal kulħadd. Ġifieri għandek dawn l-affarijiet intelligenti li jistgħu jsiru. Imma aħna Malta. Ġifieri inti kont qed timmaġna l-White Rocks bħala high rise? Jiena kien hemm min ma jaqbilx, ovvjament, kien hemm min jgħid li l-White Rocks nagħmluh għal xi ħaġa iktar turistika u l-affordable housing eżempju nagħmluh x'imkien ieħor. Jien kont ngħidilhom nagħmlu l-White Rocks eżempju wara le. Xorta jista' jkun turistiku għax inti jekk tagħmel high rise u is-sections tiegħu jkunu varjati, jista' jkollok klijentela high end u jista' jkollok nies ukoll ta' level working class li jaħbu bil-pagi li wkoll jixxu fl-istess blokka. U inti issolvi ħafna problemi demografiċi hekk ukoll. Għax inti ma jkollokx problema fejn ħajmorru joqogħdu n-nies, jew eżempju kulħadd irid imur joqgħod il-ħamrun issa fimt min jaħdem dat tip ta' xogħlijiet u trid tikri għax ma taffordjax tikri x'imkien ieħor. Ġifieri imma dal-gvern dal-gvern ġifieri il-kontratturi għandhom ħafna influenza u poter fuq il-Partit Laburista. Issa, il-kontratturi mhux se jaqblu ma' proġett bħal da, għax inti jekk ħażit l-istokk fis-suq ħadd naqqas il-prezz tal-istokk eżistenti. Ġifieri da ħadd ma jaqbel ara li tibni torri u jkunu kollha expensive, hekk iwa. Hekk alright, fimt? Għaliex hekk out of reach mill-ħafna mill-market participants. Alright? Imma jekk tibni torri u jkun fih 200 appartament affordable, inti ħatibda tilab bil-prezz tas-suq tal-proprjetà hekk. Issa ma di ma rridux nagħmluha u ma rridux nisfruttaw, mhux talli ma rridux nagħmluha, mhux talli ma rridux nagħmlu użu tajjeb mill-ftit art li għandna li Robert Abela biex jintoġob. Da eżatt kien tela qal it-trakka iwa nagħmlilkom mhux problema, santikom l-art bħal-fħar. U qabotu tajjilhom da.
Meta da aħna kellna tiġa problema serja fejn ħansibu l-art industrijali, għax m'għandniex biżejjed art industrijali. U da biex intoġob kapriċ, da għallhom iwa ntilkom. Biex intoġob jew għax għamel xi xorta ta' sondaġġ u skopra li dawn huma nies importanti li jivvutawlu. Ħafna Taħseb li Roberta Bela għandu magħhom u jivvutawlu. Jiena bdiet Hija qed neqrdu l-pajjiż hekk. Da, ovvjament. Hekk irridu neqrdu l-pajjiż biex noqogħdu nintoġbu u dak irid jagħmel daw. Imma Ara kif nista' jkun hemm rikonċiljazzjoni bejnietna. Jiena nemmen li xaħat bħal Roberta Bela fil-verità għandu opportunità għaddepax bħal met ngħidu ħafi mhuwiex fl-istess ħin għandu vantaġġ enormi politiku fuq l-avversarji tiegħu, jiġifieri da t-teddida li l-elezzjoni missiet li fa hija kważi inesistenti. Jiġifieri da vera fil-fema tiegħi vera jista' jieħu deċiżjonijiet ibsin li jaf fl-immedjat jur taf titnies. U xorta mhux sejbati. U xorta mhux sejbati konsegwenzi politiċi. Jien ngħidu għall-argument jieħu deċiżjoni vera diffiċli li konsegwenza tagħha tkun għalija nazzjoni nafta 10,000 ruħ. Xorta waħda di mhux se sarraf f'telfa elettorali u jista' jieħu deċiżjonijiet li forsi jirrevoluzzjonaw il-pajjiż u l-legat tiegħu ma jkunx sempliċement li kompla fuq il-passi ta' Muscat, imma li kien mexxej li ħad deċiżjoni li għal darba oħra. Mela. Biex jimmodernizza l-pajjiż. Għaw dejjem dit-tema u tidher fil-ktieb tiegħek, toħroġ fil-ktieb tiegħek ta' bidliet radikali fil-gvern isiru meta l-poplu jkun ikollu x-xewqa li jimmodernizza ruħu. Biex saret meta mintof wara meta tela il-fenekadami, biex inti tajt li il-poplu mek mhux għax neċessarjament kellu xi simpatija kbira li fenekadami, imma għax ħass li il-Partit Nazzjonalista kien iktar modernu se ta' jimmodernizza. Issa rġajt għamilt l-istess analiżi vizavi Joseph Muscat. Il-poplu kien ħass li kien laħaq punta jina forsi staġna u Muscat se ta' jimmodernizza. Tħoss li Abela forsi għandu l-opportunità li jimmodernizza dan il-pajis u jekk dik l-opportunità edem li masura tieħu. Ma dat ġaħela sentejn u ġifri taf sentejn ma melxejn da. Kien hemm il-pandemija, ma waqt il-pandemija kien hemm ħafna pajjiżi li ħadu ħsieb biex jaħsbu għall-futur u jibnu kif ħajkun il-futur tagħhom. Li sar. Minna toro imma ħarajli. Aquariums. Aħna tant aħna, eżatt, tant qed nagħmlu l-affarijiet għad-doċċ u b'mod li anka nagħmlu t-toroq, għas nafu nżommu l-ilma imma daw affarijiet vera tal-biki jew tad-data. Le, bażiċi huma. Għax daw affarijiet bażiċi. Hija aħna anfaqna dal-flus kollha fi proġetti infrastrutturali kbar u qas biss nafu nżommu l-ilma bis-serjetà. Hija aħna daqshekk tan-nej kostra. Għasek ma nafu nagħmlu aħna. Hija wejja meta isra ħa nagħmlu dik il-qabża l-qudiem u nimmodernizzaw il-pajjiż. Kemm ħaddumu nistennew, kemm ħaddumu noħolmu li xi darba l-affarijiet ħajsiru sew fil-pajjiż. Minix ninnega daw l-affarijiet kollha li qed tesprimi, li qed insaqsik huwa u da forsi huwa eżerċizzju ta' ipotesi, sewwa it's a hypothetical conversation sewwa, kważi forsi xi taħdida ftit akkademika. Li kieku Roberta Bela minn għada jissemba u jgħid tisma' jien dal-pajjiż ħan immodernizzaħ. Li sar kellna problemi kbar, għamilt żbaljien, Jon Mallia l-ewwel wieħed. Ma importax minn parti mill-estetika ta' din l-avventura maġika li hija tala id-dar ta' Mark. Ma ngħidu minn għada jistemba, Robert daqshekk din l-idea ta' kontinwità, daqshekk li għandi d-ħtiġa li noġob. X'jagħmel, x'par irid tieħ? L-ewwel ħaġa li rrid jagħmel huwa li jneħħi ħafna nies fis-sistema tal-gvern u fil-partit li daw kienu involuti f'korruzzjoni u fih miġ kbir li dawn għadhom hemm għax dat jagħti l-impressjoni li isma' impunità u rajt kollox jisu xejn mhu xejn u ma ġara xejn. U t-tieni ħaġa li jagħmel li jdur għal kontratti korrotti li ġew firmati taħt Muscat u jindirizzhom b'mod strutturali b'mod aggressiv. Mhux aħna issa ħanispiċċaw eżempju nagħtu kumpessi l-elettrogas tal-li ħajkolna nimportaw il-gas misqallija, ġifieri dawn ma affarijiet bażiċi li mhumiex affarijiet xelluk jew lemin,
Da inti jekk xi ħadd daħallek id-dar u serqek, inti mhux għal offrit l-affarijiet lura li serqek. Mhux l-ewwel ħaġa li tagħmel di. Ġifieri daw sens komun, ġifieri qas qed nitkellmu fuq politika xelluka, qed nitkellmu fuq affarijiet bażiċi li da kulħadd missu suppost jagħmel, mela l-ewwel ħaġa, da għandu n-nies, għandu l-Edward Zammit Lewis, għandu r-Rożjen Kutajjar, għandu nies oħrajn anke fis-sistema tal-gvern bħal Johan tal-MTA, in-Nista Konrad fl-MTA. Da jrid ineħħi li l-kulħadd li kien involut f'korruzzjoni, fi ħmieġ, f'affarijiet irregolari. Ma jistax ikun aħna nżommu dan nies u mhux talli jibqa' l-ħmieġ u jibqa' jsir il-ħmieġ. Ġifieri di xi ħaġa bażika u sempliċi ħafna. It-tieni ħaġa li jista' jagħmel da jmur fuq il-kuntratti korrotti. U jgħid jiena kif nista' bl-aħjar mod nara l-interess tal-gvern. U mhux jara isma' jien ħanara xi tajt il-liġi. Le men, inti dak mhux hekk suppost tagħmel, inti m'intix qiegħed hemm biex tara l-liġi. Di idea. Ħafna ta' ma waqt l-impressjoni li jew forsi stajt tagħti l-impressjoni li tagħti parir lil-labela biex imur lil mill-liġi. Le men, ħanamlu ċara. Il-liġi hija assoluta. Alright? Imma. Il-liġi apparti li hija assoluta fil-kuntest tagħha hija wkoll relattiva mbagħad. Alright? Jiġifieri fi prinċipju l-liġi hija assoluta. Imma fil-kuntest tagħha il-liġi hija adatta. U l-liġi hija interpretata, hija kontestata, fiqrati, f'dispute, eċetera, eċetera. L-ewwel ħaġa li trid tagħmel inti bħala rappreżentant tal-poplu jien kif nista' l-aħjar mod nara l-interessi tal-poplu. Hawnhekk għandi flus korrotti li qed jintilfu b'dan il-kuntratt. Kif nista' jien fl-aħjar interess tal-poplu nara li daw il-flus jiġu, u mhux da jiġi kontratt, x'għandi kuntratt tal-ert, nubdieħ tal-kuntratt, mela inti jara tħalt fil-gvern inti. Jekk qasbis taf tieħu deċiżjoni, jekk qasbis taf tikkontesta xi ħaġa l-qorti, jekk qasbis taf tirreinterpreta l-liġi għal ċirkostanzi u għal bżonnijiet tiegħek dak il-ħin. Mela inti x'taf tagħmel, int da ma jaf jagħmel assolutament xejn, u ma qed jagħmel xejn. Għadha ma tieħdet l-ebda deċiżjoni minn datela Prim Ministru. U da seta' jieħu ħafna deċiżjonijiet, sejna jieħdu ħafna opportunitajiet ukoll fi żmien. Meta kraxxa l-prezz taż-żejt, kien hemm min xtara l-żejt bl-irħis eżempju, gvernijiet. Aħna qasbis nafu nagħmlu dawn l-affarijiet, aħna issa qed nippanikjaw għax il-gassijiet għoli. Ma dak mhux ħaġa, dik ħaġa tiġi mill-Prim Ministru. Hija ma daw jiġi mill-gvern da li inti jkollok gvern kompetenti u jgħid tara jien x'irrid nagħmel fl-aħjar interess tal-pajjiż. Imma daw mhux hekk jaħdmu, daw jaħdmu isma' issa l-elezzjoni jien intosbu ma' kulħadd, naraw is-surveys u naraw kif serin u kif qed ninġoġob jien, daw hekk jaqgħu sa direttant il-pajjiż sejjer lura minn fuq ħafna aspetti. Issa tajt alright, il-pajjiż ġifri ma nisimgħu doom and gloom u l-pajjiż għandna kriżi għax m'għandniex kriżi kbira ekonomikament, alright l-affarijiet xertu mod għaddejjin, imma dejjem qed naraw iktar konsegwenzi negattivi matul is-snin, waħda l-faqar, l-aċċess għall proprjetà, ħafna affarijiet varji oħra. Mela inti issa l-istarija brev li għadek kif għamilt, inti qed tal-ludi għal-fat li hemm ċertu ħwejjeġ bażiċi li għandna bżonn indirizzawhom, ħwejjeġ bażiċi f'demokrazija moderna bħal it-tindif ta' nies fl-eżekuttiv li huma korrotti li għandhom bżonn jitwarbu, hija xi ħaġa li anka jekk nispjega lit-tifla tiegħi li għandha 6 tgħidilek biex ta' right għandek raġun. Okej, mela naf il-grocer flok qed iċċarġjani 80 cents għal kartuna ħalib qed iċċarġjani €5, ma mmorrux minn għandu. Speċa hija vera somma faċli. L-istess bħal kontratti forsi iktar komplikata li morru lura l-kontratti tal-Vitals, tal-Electrogas, biex xogħol tal-pipeline u naraw kif nistgħu niġġilduha. Dawn ħwejjeġ li meta wieħed jindirizzhom nerġgħu niġu nirrestawraw in-normalità. Sewwa. Eżatt. Però fil-mumenti li semmejt inti fil-ktieb tiegħek, l-modernizzar naħseb li jiena li karatterizzah kien il-viżjoni, mela kellek xi ħadd li jrid l-indipendenza għal dal-pajjiż ukoll insat viżjoni kbira. Mbagħad il-Helsin viżjoni kbira. U mbagħad ħajkollna suq ħieles viżjoni kbira. Mbagħad l-Unjoni Ewropea. U mbagħad kellek Muscat li rrid jilliberalizza il-pajjiż u beħħilna l-idea ta' trasparenza, meritokrazija. Viżjoni kbira. Il-viżjoni kbira li jmiss għal dan il-pajjiż x'inhi?
Robert Abela m'għandux viżjoni għal pajjiż, ġifieri letteralment m'għandux viżjoni għal pajjiż da, qatt ma qal x'inhi l-viżjoni tiegħu. Slogans propagandistiċi, nġeddu l-pajjiż u dal-bullshit, insomma ma' viżjoni konkreta. Bi prinċipi m'hemmx ġifieri. Ma l-viżjoni tiegħi kieku jiena għandi viżjoni tal-pajjiż, jiena l-viżjoni tiegħi Eħdi, s'issa nagħtu parir Robert Abela. le, il-parir tiegħi lill-Prim Ministru ikun min ikun. Isma' billing details għandek tiegħu? Le, m'għandix, imma nsibhomlok mhux problema kieku. Imma il-parir lil kwalunkwa Prim Ministru u li bħalissa l-ewwel ħaġa li rid jagħmel huwa li in-nies kollha li kienu voluti fil-ħażen ta' qabel daw iridu jitilqu, ma jistax ikollok inti nies anke jekk hemm suspett, da ma nistax noqogħdu aħna murajt il-pulizija u jekk il-pulizija ma jagħmlu xejn, allura m'hemm xejn ħażin. Jekk inti involut f'eċċessi li at face value huma regolari u korrotti, ma tistax tibqa' executive tal-gvern, ma tistax tibqa' ministru, ma tistax tibqa' membru parlamentari. We have to move on. All right? Dik l-ewwel ħaġa. Issa għandek ħafna executives, għandek ministri, membri parlamentari, etc. It-tieni ħaġa li trid tagħmel huwa li inti trid tindirizza dawk il-kuntratti kollha illi ġew iffirmati fi żmien Muscat. U l-viżjoni tiegħek trid tkun li inti tirrestawra il-normalità u l-legalità b'mod li taħdem ġust għal kulħadd. Li inti la tkun ibes ħafna fuq iż-żgħir, għax issa hekk qed jiġri. Issa ovvjament il-banek qed jafsu fuq min hu żgħir, min hu b'saħħtu għandu l-flus, jista' jċaqlaq il-flus u jagħmel l-arranġamenti finanzjarji tiegħu ħafna iktar faċli minn small business u min m'għandux ammont ta' kapital sostanzjali. U fl-istess ħin naraw illi il-pajjiż jerġa' jaqbad dit-tip ta' normalità. Illi inti, illi by the way, qatt ma kellna din normalità aħna, ġifieri di hija xi ħaġa ġdida, ġifieri di hija normalità idealista ngħid, mhux qed ngħid normalità għax in-nazzjonalisti hekk jgħidu, n-nazzjonalisti jgħidu ejja mmorru għal kif konna qabel. Le, mhux immorru għal kif konna qabel. Irridu mmorru għal xi ħaġa aħjar, irridu normalità fejn rent seeking ma jeżistix eżempju, fejn inti l-partiti m'hemmx għalfejn daw il-partiti jiġu sostnuti eżempju mill-kuntratturi biex daw il-partiti jibqgħu jeżistu, ma jibqax eżempju jkollna nies li biex jimxu l-qoddim bħala permessi, alright, daw iridu jkunu supporters tal-partit u jridu jagħtu donations il-partit, jew inti biex taħdem fil-gvern trid tkun eżempju bil-fors a loyal and vicious supporter of the party in government, ġifieri irridu normalità aħna li qatt ma kellna ma li hija bżonn juża li l-affarijiet jimxu skont il-prinċipju tal-liġi illi jekk inti trid permess, alright, il-permess ħatieħdu skont il-kriterji, jew ma tieħdux skont il-kriterji u mhux għax inti donor, alright, anka il-mod ta' kif jintefqu l-flus mill-ġdid. Showroom kirja l-gvern 31 miljun euro għal 15-il sena. Ġifieri, affarijiet normali li l-affarijiet isiru b'ċertu sens ta' normalità u sens komun. Dik hija l-viżjoni li mhijiex viżjoni kbira mhijiex xi ħaġa ta' barra minn hawn biex tagħmilha, mhijiex min taf kemm kellu problemi kbar, taf x'task ġiganteska kellu da u għamilha men. Daw l-qatta Pulcinelli, minn għalihom li huma xi ħaġa x'jiġu jilbsu l-ġilek u bl-ingravata u minn għalihom ħajqogħdu jiftaħru għax għaddew liġi fil-Parlament u kemm huma bravi. U qas huma kapaċi jagħmlu xejn u fil-verità, ġifieri aħna bħalissa anke meta tara l-livell ta' nies fil-Parlament tagħna u tara l-livell ta' nies fil-Parlament ta' li kellna 30 sen ilu, Pulcinelli u daw tfal żaru. X'jagħmlu Pulcinelli għax ovvjament kellhom edukazzjoni probabbli aqwa jew iktar impenjata. Ma naħsibx li kellhom edukazzjoni aqwa ta' dan nies. Qed nagħmel dik qed nassumi li hekk purament għax naħseb l-edukazzjoni kienet aċċessibbli għal iktar nies. Allura b'konsegwenza peress li iktar nies jipparteċipaw fid-dinja tal-edukazzjoni se joħorġu iktar nies validi u għandek allura pool ikbar ta' nies minn fejn tażel. Imma mhux hekk il-ġirità, il-kwalità tal-politiċi tagħna sejra lura ta'. Il-kwalità tal-politiċi tagħna sejra lura ħafna. Issa da terġa'. Il-bliedem brillanti mhux qed tmur fil-politika. Eżatt, issa da terġa' qed ngħidu li l-kwalità tal-politiċi ta' qabel ma kienx sita barra minn hawn laqqas. Ġifieri dara kemm qed immorru lura aħna. Isma' l-ewwel qed min tof għamilha, x'għamel min tof? Iżgur, min tof
kellu l-ikbar task fl-istorja politika tagħna li aħna minn pajjiż dipendenti ekonomikament fuq il-ħlasijiet tad-difiża mill-Ingliżi u pajjiż dipendenti mill-Ingliżi minn poter barrani li kien jakkimna, dan bena ekonomija li kienet biżejjed biex ikollna ekonomija żviluppata li toffri xogħol għal kulħadd hawnhekk. U di kienet xi ħaġa unconceivable ukoll. Qabel għaliex aħna sas-60s kellna eluf anka fil-1969 10,000 persuna emigrat biss fil-1969 biss 10,000 persuna emigrat il-barra minn Malta. Ġifri inti kellek kull sena ammont kbir ta' migranti sena wara sena, ora li da pratikament tilqu minn Malta x'Malta m'hawnx opportunitajiet u m'hawn xogħol. U da ara xi problema enormi kellu da. Ġifri da se nagħmlu issa. Bdiet minn qabel, imma mbagħad taħt il-Labor fis-70s din sar kellna industrialization kbira, kellna il-kapital barrani li ġi ħafna mill-Ġermanja anka grazzi permess li l-kuntatti soċjalisti li kellu mintof li dar nexxielu insomma anka permess ta' Willy Brandt u hekk li daħna ġibna letteralment l-industrija Ġermaniża u hekk. X'kienu jagħmlu għalfejn kienu jiġu hawn? Kollox u kien apart parts tal-karozzi. Manifattura. Manufacturing, eżatt, manufacturing. U aħna żviluppajna l-ekonomija u mhux tal-li hekk tal-li l-immigranti għax inti persuna ma jridx jitlaq minn pajjiżu, li titlaq minn pajjiżek hija ġeneralment fil-maġġoranza tal-każijiet tiġi għaliex f'pajjiżek jew għandek problema ma tistax issib xogħol li inti jissodisfak, imma l-intenzjoni ġeneralment għal tkun li tibqa' f'pajjiżek. Inti għalfejn jetaw? Le, jiena l-sitwazzjoni tiegħi mhix ċar, jiena ambigwa, imma ġifieri jiena l-ewwel ħaġa li għamilt wara li tella Robert Tabela kien biħejt il-post ta' Malta għaliex jien kont naf ġifieri what my fate was going to be, kont naf sa jiġrili u rrid nara sa nagħmel ġifieri għall-futur ta' ħajti ġifieri u bħalissa tnibni xi ħaġa. Insomma, tnibni xi ħaġa tiegħi anke li ma kienx hemm element ta' x'ħafna nies ħasbu li inti tlaqt minn Malta minħabba li wara ktibt il-ktieb forsi kont qed tħossok b'xi mod kien hemm xi teddida fuq is-sigurtà tiegħek jew inti konċepejt teddida fuq is-sigurtà jew Le, ħala ċara, ġifieri li jien propjament ma tlaqx minn Malta, ġifieri, jiena li għamilt minn Malta biħejt, kelli proprjetà Malta u dik biħejta. U ma ovvjament m'għadniex ngħix hemm. Ġifieri jien minn Malta ma tlaqx, imma jien mhux se noqgħod ngħid in-nies meta nkun Malta u meta ma nkunx laqqas ġifieri. Ġifieri għandi bħalissa niċċaqlaq minn diversi pajjiżi wkoll. Imma anke aħna biex minn pajjiż għal ieħor. Imma anke aħna biex ġejna u l-ftehim kien li ma ngħidux fejn ġejjin, li ma nurux postijiet minn fejn għaddejna waqt il-vjaġġ tagħna biex ma nurux. Ejja, imma jiena wkoll persuna privat ukoll issa m'għaddix persuna fil-politika u speċi għandi l-privacy tiegħi f'dak is-sens, ġifieri. Imma le ma rridx noqgħod ngħid l-speċi għax noqgħod ninkwita l-ommi u hekk u qed tifhimni u speċi toqgħod tinkwita dik speċi. Kif jgħixu hawn Li ma noqgħod ninkwita jien il-ħajja politika tiegħek. Għandi ħajja normali, fim, nagħmel ix-xogħol tiegħi u speċi dik l-istorja, fim, tissa mbagħad per jekk allargajt naqa' minn Malta u walla ħares ma tallargax naqa' minn Malta xi kultant. Il-ġenituri tiegħek kif jgħixu din il-ħajja politika tiegħek? Supportive il-ġenituri tiegħi, all right. Jinkwitawhom għalik? U hija tinkwita u l-ommok mhux dejjem tinkwita xi għalik u qed tifhimni ġifieri mhix xi ħaġa tabba, ma nkunx irid noqgħod ngħidilha dawn l-affarijiet u noqgħod qed tifhimni ġifieri u mhux tajjeb ukoll speċi ma rridx noqgħod inqajjem hype fuqi għal dawk l-affarijiet laqqas fimt, ġifieri jien għandi l-kontenut tiegħi u speċi n-nies irridhom japprezzaw il-kontenut tiegħi tal-ju mhux tal-konsegwenzi tiegħu jew ġifieri affarijiet hekk fimt. U kif qed tgħixha dil-ħajja monastika? U le, fimni, jena qed ngħix l-aqwa żmien ta' ħajti u bħalissa. Attent, l-aħħar darba smajna l-aqwa żmien ħasil. Le, orra, għandek raġun. Nispera ma ħsix li l-nifsi. Ovvjament, ħadd riskju kbir u ġifieri għax jiena m'għandix paga ġifieri, ma nixtennix il-paga tiġi fl-aħħar tax-xahar, fimt. Imma u niddependi mill-kodba ġifieri.
Huwa riskju kbir, ovvjament, imma tnieħu l-bass ta' ħajti u għax literalment nagħmel ir-rid. Ħafna nies kienu jaħsbu li qabel kont nagħmel ir-rid, qabel ma kont nagħmel assolutament l-irrid xejn, qabel kont inkun attent ħafna. Issa nagħmel l-irrid. Tajjeb. Natu pawza zaħira jew. All right, okay, grazzi, aħjar ħampejb sigaret, thank you. Da kollox għat-taħdida tiegħi ma' Mark għallum, għalmenu insomma għal din il-parti, di kienet taħdida estensiva u elaborata ma' Mark. Ħakun hemm iktar partijiet li ħajħorġu fil-futur qarib, insomma, nżommu aġġornati, fil-fatt segwu l-paġna tal-Facebook, tal-Instagram, insomma l-pjattaformi li tixtieq intom biex tkunu tafu iktar dwar kemm dal-episodju speċi kif ħajjiżvolġi u daw il-puntati ma' Mark kif ħajjiżvolġu u kif ħajżvolġu l-episodji l-oħrajn. Qabel ma mmur ma nistax ma nirringrazzjax il-patruni tiegħi li mingħajrhom dan ma kienx ikun possibbli, din mhijiex platitudni, din mhijiex eżaġerazzjoni. Jekk tixtiequ jkomplu tagħtu s-sosten u tiżguraw li proġetti bħal daw xorta ta' avventuri ta' spedizzjonijiet li qed nieħdu jkomplu patreon.com/Jon Mallia u naqdu mal-komunità tagħna illum. Ħajru wkoll l-sponsors tagħna, ma nistax nirringrazzjahom biżejjed, però ħaniprova billi nirringrazzjahom fl-aħħar ta' dan l-episodju. Grazzi lil Positive Vibrations, lil Derek Meats, il-Browns Pharmacies, E-Cabs, il-Kutriko, il-Mattress Collection u l-Tef fit-Tazza. Dawn huma ażjendi li vera jemnu fil-espressjoni ħielsa, fil-ħsieb ħieles u għal daqstant jiena vera ninkoraġikom biex turu apprezzament għas-sosten li għatu dan il-proġett billi żuruhom. Da kollox minn ħati tiegħi, nirringrazzjakom u narakom għall-episodju li jmiss. Saħħit.